Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna l-podcast ieħor, llum magħna għandna Clayton Paċ, Clayton huwa attur, mhux hekk. Eżatt, illum le. Illum ta' vera ħajkun. Li ħajrrakkonta llum, ġifieri stejjer li għadda minnha, mhux hekk. Eżatt. Kif inti x'bin Jiena nisab tajjeb nispera li intom orrajt nixtieq ngħidlek grazzi. Grazzi mhux tal-li stedintuni biss, però anki li kissirtu tat-tabu u tamu tip ta' podcast tal-ġejjin kun qed nistennikom u paljaw ħafna. Kif ġejt hekk interessat fil-paranormal? Kif beda kollox? Jien jinteressani dak kollu li m'għandniex risposta lih. Tista' tgħid ħafna mill-affarijiet jaqgħu paranormali. Apparti minn hekk meta tkun tiżar għaddejt minn ċertu esperjenzi. Jiena llum kombinazzjoni bdejna nitkellmu li kien naħseb tkun daqsxejn forsi sensittiv meta tkun żgħir. Minn ta' 3-6-7 snin jien naħseb kelli dawk l-10 snin kont naħseb daqsxejn iktar sensittiv. Ma nafx, dik il-ħaġa li m'hemmx ċertu risposti, ċertu suġġetti ġennuni, kun irid nidħol iktar fiha jien. Hawn min bil-kontra, hawn min jgħidlek ma tinteressanix għal ma se jinsir naf, jiena l-għaxqa tiegħi. Hawn min jinjora kompletament ġifieri s-suġġett għalih ma jeżistix. U jiena dejjem inħobb ngħid ishom ostriches, jgħaddas rasu ġol ħamrija u għax ma jaraħx oġġett ma allura ma jeżistix. Jien ma nifhimx kif tista' ma jinteressakx ħaġa hekk. Għax qed ngħixu fiha din hawn fiċ-ċirku, kif jista' ma jinteressakx fejna fien. L-univers, il-ħolqien tad-dinja meta inti parti għax-xar qas-ramla. Le, ra suġġetti bħal dawk nemmen li ħafna nies jinteressawhom, imma nitkellmu fuq il-paranormal in ġenerali ġifieri dak unexplained. Hawn ħafna nies, issa jew saħħa tal-biża' tagħhom. U l-biża' tkun ġejja pereżempju minn kultura reliġjuża li aħna u Malta peress li ħanajtek il-kultura tagħna hija ġejja minn Roman Catholic u hekk, allura isek li titkellem fuq dak is-suġġetti ġewwa tabu sewwa ġejja xi ħaġa. Amma għandek l-aspett ieħor Clayton illi meta titkellem fuq xi ħaġa illi mhux kulħadd qed jara, mhux kulħadd qed jesperjenza. Awtomatikament inti malajr tiġi labeled. U għed ħossus komdu li għajġi li dak li jara u għaxajda li għedax il-lallu. Eżatt. Ikun hawn nies li jkollhom ċertu pożizzjoni fil-ħajja. Illi jgħidlek issa jiena hawn nitlef il-krittu mal-klijenti u ħammun ngħidilhom illi jiena rajtek. Kit, ma nafx jekox il-linja tiegħi jien naf aħna pers li nitru t-television tiġi xkultant 6 u 6-12 taf kif tkun iktar imdor qudiem il-kamera l tista' tkun inti. Jien ngħid sewwot. X'fija ħażin jekk rajt ħaġa nitkellem fuq għax jista' jwaqqar jew jiddegradani għax. Jien bħalek nifhimha ta' ġifieri. Sewwot tejja ngħidu ma nsemmu l-ħadd miracle nsemmu l hawnhekk. Jgħidlek ara Clayton xejsi, mhux opinjoni tiegħu problema tiegħu mhux tiegħek. Hija ħasreħ li ħafna nies ma jitkellmux għal kif tajt inti ħabba xi pożizzjoni jew affarijiet oħra. Jien pereżempju bħalma jirċievi Zajan u jirċievu Mirku nirċievu balla stejjer. Jiena ġili batuli pereżempju voice messages. U ngħid nipplejjah u jibda jirrakkuntalek u jgħidlek storja, mbagħad jgħidlek storja oħra, mbagħad jgħidlek 4 stejjer, mbagħad jibda jgħidlek xi jaħseb, u mbagħad jiftakar fi storja oħra. Ngħid alright, tiġi tgħidhom fuq il-podcast le. Sorry, għalfej tipo għattamilt fucking sija nisma l-istejjer ta' ħajtek kollha u mbagħad kif saqsejtek biex tiġi għall-podcast u qed ngħidlek niblerja għalek leħnek ma tiġix tidher u xorta tibqa' tgħidli le. U aktar minn hekk ngħid ħassra tal-persuna jagħti każ daqshekk is-soċjetà forsi li
Tara l-inti differenti. Ħanajlek lejtin jiena meta kont żgħir, kont l-iskola u minn dejjem kont nitkellem fuq dawn l-affarijiet, jien kienu jitnejku bija, ġifieri kien hemm grupp ta' tfal li kienu jitnejku bija dak iż-żmien. Fuq ix-xogħol anke fejn kont qabel, għalkemm kien hemm grupp li kienu jieħu pjaċir jisma'ni nitkellem. Kien hemm min li kien jgħid li ara da dejjem moħħu fiż-żik ta' paranormal u hekk u dal-imbarazz. Fix-xogħol fejn qiegħed illum ġifieri fil-bidu kienu qishom mhux jitnejku bija, ma kienu jitqu bija u kienu jaqbdu miegħi. Però eventually kien hemm min ġifieri kien jaqbad miegħi. Illum il-ġurnata kważi niġi ngħidlek li jiġi jgħidli ostja kemm kellek raġun. U għal dik ir-raġuni għatlek prostu grazzi li kissirtu tat-tabu u bdejtu dal-podcast għax mhix ħaġa easy għax kif qed tajt inti jekk xi ħadd illum qed jiddejja jiġi jitkellem quddiem kamera għax ħossu skomdu ma naħseb wara li inti tiftaħ podcast u tibda ċirku ġdid li hawn Malta. Ħadna miljun sena lura mhux 100 sena. Żgur. Anzi dal-aħħar ħanajdu bis-saħħa ta' dal-podcast. In-nies ishom bdew jidraw jisimgħu l-istejjer u ishom imma għataw dik l-istigma għataw min jibża. Yes. Għataw min jibża. Għaw min juhu pjaċir jisma, però kif niġu għassjonno jitwerwer. Nekku. Fimt? Issa, jew għax it's either the uncomfortable truth, allora liħ jisek għat t-challenge għallu l-belief system tijaw, allora kontent jibqa jiex, ħan ma najdulux f'gidba, imma kontent jiex fil-traditional teachings tijaw, traditional ġifri knowledge tijaw, u ma jriċ isib xi ħaġa alternattiva li joħroġ barra minn dik il-gaġġa, fimt? Allora nemmen illi għatfadal ħafna xi jsir. Però, again, maħabba dan il-podcast in-nies. Qed niċċaqalqu daqsxejn iktar. Qed niċċaqalqu daqsxejn. Jien pereżempju meta jien ovvjament fil-bidu kont guest, ġifieri kien stidinni Sajan, kien id-disa podcast, u niftakar l-ewwel ħaġa li għalli niblerja u lek leħnek niblerja. Tlu għalfej. Għalli vera, għatlu li għatlu jena, għatlu niġi, għatlu joħan id-derjen, għatlu ħana jlek għatlu jena l-ewwel net. Għatlu jena kontra din l-istigma u rrit inkisser din l-istigma. Għatlu marriċ inkompli nifju il-ja din l-istigma bil-immuru natte wiċċi. Jak jena għandi stejjer xinajt, ħan iġi unuri wiċċi. Min irritan barra jitnejjek bija, għamil li jena forsi jitniddevja daqxejn meħ jekk nistgħu ngħaddu dan il-jinna fil-parir, il-ħar darba rajt klif fuq għal-ħaġa, illi jekk hemm xi ħadd li qed jaħseb xi ħaġa fuq hekk problema tiegħu mhux tiegħi. Naqsek, so ħafna minn daw in-nies ġeneralment ikunu nies li ikunu reliġjużi u jkunu jmorru l-Knisja. Mela fil-verità, daw in-nies jemnu fil-paranormal, għax wara kollox il-Knisja hija paranormal. 100%. Sawa ġifieri inti qed ħanajdu ta' dura, qed titlob lejn entitajiet li huma sopranaturali. Allora mbagħad x'in id-diffikultà tiegħek biex temmen b'affarijiet oħra. Fimt għax jgħidulek dawk huma tax-xitan, għax il-Knisja qabdet dak kollu li mhuwiex ħanajtek taħt il-teachings tagħha u tefathom din. Jien naħseb ukoll li anki ċertu tagħlim mill-passat qabel ma kienu din naf id-social media li l-internet fetaħ ċirku li qabel ma kienx hawn ġifieri. Dak li jkun illum jikteb u jkollu ċertu risposti. Qabel ir-risposti kienu li inti tmur ċertu postijiet tisma' u dak li tisma' tittibla u tibqa' temmen fih. Ġifieri u naħseb tru l-internet tinfetħ ħafna bibien u llum il-ġurnata naħseb qed navvanzaw, speċjalment meta tara iż-żgħażagħ li ma jdejqux jitkellmu għandhom ċertu ħsibijiet li din again l-istess ma jdejqux jitkellmu dwarhom, so naħseb passi qed isiru jien. Għaliex taħseb illi mhux kulħadd jesperjenza il-paranormal, għaliex taħseb pereżempju ikun hemm nies bħalek u bħali u bħal Mirko, mhux issa Mirko daħħalnek fil-klabb. Ejja, mela. Li nesperjenzaw affarijiet imma mbataw nies li tgħidulhom qatt esperjenza qatt ma rajt xejn jgħidulek għaliex taħseb dik. Jien m'għandix risposti. X'kultant naħseb mela biex nibda ngħid xi ħaġa żgħira fuq jiena xjettiku bħalkom. Bħalek bħal Mirko, nassoċja ħafna ruħi magħkom.
Xi kultant nibda ngħid imma jista' jkun ġrat kombinazzjoni, jista' jkun hemm spjegazzjoni, u jekk kif qed tgħid inti ġrat lili u mhux lilek, jista' jkun kolb kombinazzjoni inċinsertajt kont hemm jiena u mhux indirizzata lejja. Ma nafx, xi kultant li ma nemmix li jkunu affarijiet diretti, għax hekk huwa messaġġ dirett lejja. U jien naf inti għandek qawwa li ħanivvinta li tixel u titfi kull maw. Allora m'għandekx qawwa li tiktib li messaġġ fuq karta. Dik hija dik ħaniftaħlek tikka żgħira fuqha, għaliex għax dik għandi teorija tiegħi dik fuqha. Waħda mir-regoli ta' dawn l-entitajiet hija li ma jistgħux jintervjenu direttament. Għaliex għax il-bniedem għandu dik li tissejjaħ il-free will. Allura jekk dan ħajinterferixxi direttament, ħajkun qed jinterferixxi fil-free will tiegħek qed jindaħallek. Għax jagħmel jibatlek messaġġi kriptiċi illi inti mhux neċessarjament issib ir-risposta tagħhom illum jew għada, ma jafu jgħaddu snin. U x'taħseb allura li jkun il-ħsieb warahom? Għax hekk dan ma jridx intervjeni b'mod dirett. All right, mela. Jiena nemmen illi hemm pjan aħħari mhux għalik u għalija imma kollettivament għad-dinja. U hemm an ultimate goal x'imkien. Sewwa, issa dal-ultimate goal jinħalaq billi in-nies kollha tad-dinja id-domino effect twassal għal dal-ultimate goal. Mela x'ħaj jiġri? Jekk inti għandek id-dominos wara xulxin u inti qbad waħda minnhom u d-domino tajjarta, mela kif fuqqajt minn hawn saw il-komplement mhux ħajaqa'. Mela l-aim, final aim, inti f'daqqa waħda ħloqt zbilanċ. Kombinazzjoni l-bieraħ, għax istja l-bieraħ kena medium hawnhekk, u qalt li kelma illi fetħet li bibin kbar ġo moħħi. Bdejna nitkellmu fuq in-nies illi jtemmu ħajjithom. Hemmhekk qed joħloq zbilanċ tajli għala għax bid-deċiżjoni tiegħu, għax inti tiftakar li aħna bil-free will tagħna aħna n-deċiżjonijiet, inti għandek miljun probabbiltà f'ħajtek. Jiddependi x'għażla tagħmel fil-mument. Mela sekonda, ġifieri inti qed tmur li għad-destin li hemm destin miktub jew le. Għax dik hija xi ħaġa oħra li tgħidfix ħafna. Le. Jiena ma nemminx illi hemm destin, jiena ma nemminx illi l-bniedem għandu destin. Kit jien nixtieq li ma nemminx li m'hemmx destin. Sinċerament għax naħseb li hemm xi ħaġa miktuba tiddiżappuntani lili. Imma allura mbagħad kif jien naf ġieli titkellem. Jiddependi xi titfisser biha destin. Destin li inti jkun hemm ċertu affarijiet li titgħaddem minnhom bil-fors. Bħal meta tmur anti medium s'issa qed nitkellem qed nivvinta l-fatt li qatt ma mort ant medium, imma li ġieli tisma' stejjer li jgħidulhom x'ħajjiġri u l-affarijiet isiru vera. Okay. Xi ħaġa hemm. Okay. Mela. L-għonet medium ma taqralekx il-futur. Medium li taqralek il-probabbiltajiet li tajlek li jekk inti ħatibqa' miexi fuq din it-triq bit-choices tiegħek, inti ħatwaslek hawn. Issa inti jkollok l-ultimate goal tiegħek, kull persuna għandha impjana liha. Però dik il-kelma destin tfisser illi inti ħatmut b'ajruplan. Whatever. Inti jekk inti għażilt illi llum ma ssifirx u l-ajruplan waqa', mela inti ħloqt żbilanċ. Hemm dak il-film x'il-Madonna jismu bħalissa. Lost, u hemm dak il-film ma' Final Destination, pereżempju. Film ieħor li nħobb insemmi The Adjustment Bureau. Li da bażikament għandek daw il-grupp ta' entitajiet ħanajdulhom anġli, ikunu libsin bis-suits bil-kappellu hekk, u daw they travel in time. U jisibu li l-ek il-klejtun u jaraw kif ħajamlu biex jilaqqawk mal-mara tiegħek. Issa, għaliex irridu jilaqqawk mal-mara tiegħek biex jaraw li l-ek u l-mara tiegħek flimkien? Le, għax jafu li tfalla ħajkolkom bejnietkom, u wieħed minnhom ħajsib il-skoperta tal-whatever. Ma allura dak mhux huwa destin minn nifisha. Ma allura jiena d-destin tiegħi huwa ġa miktub għandi storja fejn iktar ħon irrakkonta. Allura d-destin tiegħi huwa diġà miktub li ħantaqa' mal-mara tiegħi biex ħolli dak it-tifel biex it-tifel jiskopri kif jagħmel it-tazza. Imma inti għandek l-options kollha quddiemek li inti tażel li ma tiltaqx mal-mara tiegħek. X'inti għandek free will. Allura l-univers ħajamillek, l-univers ħajaqbdek. U ħajjipprova jerġa' jpoġġik f'din it-triq. Inti jerġgħid għandek l-għażla. Li dik it-triq ma tgħaddix minnha u tgħaddi minnaħa l-oħra.
It-Taljani bivju jgħidu la dik pereżempju. Ġifri inti qed tgħid illi imma allura fil-każ li qed issemmi inti huma kif ġa jafu jekk ħajkolli t-tifel tiegħi ħajskopri di xi ħaġa. Alright, għax it-teorija hija li dawn l-entitajiet mhumiex bħalna jgħixu fit-third dimension, imma jgħixu beyond the dimension which is time. Allura jekk huma they live beyond time, mela daw jafu l-passat, il-preżent u l-futur. Sewwa, però waħda mir-regoli li dejjem nisma' biha hija li daw għandhom regoli li ma jistgħux jinterferixxu direttament. Imma they make things happen biex inti, per eżempju, inti ħireġ illum u kont ħareġ bil-karozza. U l-futur tiegħek kien li inti alla ħares qatt taħbad. Toħroġ u ssib panċer. Għandek l-option li tibda it-tajjer dak il-ħin u toħroġ xorta. Orajt id-dilejjajt. Ma inti skansajtu l-accident. Issa, għalik kien il-pjan jew għal minn kont ħatweġġa. U il-ma nħodlok xogħolok jisek. Kemm temmen jekk nilek minn 0 sa 10 inti xjettiku wkoll. Ejja. Ġifieri teorija inti. Di-teorija. Di-teorija. Ġifieri teorija ma jfissirx affarijiet li nitkellmu fuqha huma teoriji, imma mbagħad jiddependi kemm temmen jew le. Issa, kemm nemmen minn 1 sa 10 tajli? Tagħmel sens, ġifieri li qed tgħidli. Mill-esperjenzi personali tiegħi naħseb illi nasalna ilek 8. Stra? All right. L-unknown. Naħseb jien ngħidlek 8 mill-esperjenzi personali tiegħi. Ġraw li affarijiet f'ħajti fejn kont qed noqrob lejdi. Bażla tiegħi mortaw, id-destin xorta ħadni hemmhekk. Bil-fors. Ħana jillek storja, waħda mill-istejjer li ġejt biex ngħid. Forsi mrejt mela ntellaħilek ngħin ukoll. Mela ftit ta' snin ilu, insomma jien kont ma nafx il-mara, ovvjament qed nitkellmu madwar 8 snin ilu. U l-mara kienet qiegħda f'programm partikolari fejn kienet bħala udjenza, kienet marret medium fuqha u kienet qaltilha ċertu affarijiet personali. Lil-mara ġo l-udjenza. Imma 1-to-1, mux waqt il-programm. Ġol-udjenza 1-to-1, ġifiri mux qed tiġi filmjata dik. Le, xej, ġifiri ġast edin emmek, għaltla ħanodlok sekondek joġbok. ABCD. L-ABCD kien il-messaċ. Il-messaċ kien vak, ħafna l-mara tiegħi li ma kienx taf ir-risposta, marret id-dar tagħha tkellmet ma min kellha titkellem u verifikawla li dak li qaltilha l-medium kien vera. Bum kbira li diġà jiena di. Il-mara interessat ruħa u fitċet fuqha u mara tkellema wkoll 1-to-1. Waħda mill-affarijiet li kienet qaltilha illi n-nanna tagħha tal-mara tiegħi sabitilha għal xi ħadd li wimeġ ħafna flimkien, da xi ħadd jgħid fid-drama, ħajkolkom familja li timxi fid-drama u ħafna affarijiet minn daw ħajsir ix-xogħol tagħhom, qatlu ħadd intaqgħu bejn Diċembru u Jannar, qatla batitulek in-nanna, qaltla meċ ħafna intom it-tnejn. Minn Diċembru ntqajna f'Jannar bdejna nħorġu flimkien. Tajli kombinazzjoni. U mhux għax il-mara imma kellha ħafna relazzjonijiet qabel ma stajx inkampa jiena, ma nafx għala forsi ndira se daqsxejn jibsa, imma mal-mara inkompatibbli ta' barra minn hawn. Ħafna drabi niċċajta magħha l-mara ngħidilha aħna qegħdin flimkien ħabba nanna ngħidilha xi ħaġa u xi seħħer ngħidilha li kien flimkien. Istja. Li ma ċajta partija tal-ġen. Ġifieri qalt l-affarijiet illi l-mara ma kienx tafhom u kellha tivverifika minn familjari. Minn persuna tinsiex kejt li ma tafix u ma tafx li ġejja. Ġifieri mhux qegħdin hawnhekk u inti kont qed tistenna li sew stajta mir-riċerka fuqi. Tik ġa waħda. Rendemu. U tu kif qed tgħidilha ħadd inta mhux ħadd f'Diċembru Jannar mela id-data qatata ħajkunu fid-drama, qatata qatla jsir ix-xogħol tagħkom. Jien batnuħu l-full-time tiegħi illum taħdem miegħi full-time ukoll fuq drama. Qaltilha ħafna affarijiet li sewħe naħseb lejt tiegħek intellaħilek ngħid f'dal-każ għax jekk hemm dawn in-nies entitajiet ma nafx issejħilhom inti li qed jgħidu dawn tip ta' messaġġi jista' jkun li dan kien messaġġ minnhom illi forsi frott it-tfal tagħna u frott taħna min jaf. Ħajġri xi ħaġa. U hemmhekk nerġa' naqalek mela allura hemm destin. Hemm ultimate goal, iwa, hemm ultimate goal, però nemmen li d-destin ma jfissirx li għax inti
miktub hekk int ħadd tagħmel hekk. Għax inti ħanarġa' ngħidilek inti għandek dak li jissejjaħ il-free will. Sewwa, u l-free will tiegħek hija li dak il-ħsieb li jgħaddilek dak il-ħin, id-deċiżjoni li inti tieħu dak il-ħin. Jaf bedek mid-destin tiegħek u jaf waslek għad-destin tiegħek. U għalhekk imbagħad nemmen pereżempju fir-rinkarnazzjoni jiena. Jien hemmhekk li tal-lemmur. Fir-rinkarnazzjoni. Iva. Jien hemmhekk li tal-lemmur. Nemmen li minn għalija fuq mill-podcast tagħhom smajta li hemm dimensjonijiet differenti li inti dejjem tiġi biex titgħallem ħalli dejjem titla' dimensjonijiet. Kważi nisal nemmina. Anki għal fatt li tara ejn nitkellmu jien sensittiv anke jekk nara nemmlu ma nkunx irid noqtlu. U t-tifel tiegħi nara joqtol nemmlu jitqubija n-nies u nirrabja miegħu. U nibda ngħidlu għax dak hekk, ma nħoss li għandi noqtlu għal xejn oġġett jiena. Imbagħad ġieli tara nies li huma sensittivi għall-aħħar. Jista' jkun li wieħed għadu qed jitgħallem u s-sensittività ġiba xi forsi darba kont dak innemmlu jew jien għaddejt minn ċertu affarijiet allura nsib ċertu. Jien sensittiv ħafna. Inti empatiku. Għalfej. Jista' jkun l-passat tiegħi ġabni jekk x'għaddejt minn ċertu affarijiet allura jien naf li m'għandix innigges ċertu affarijiet. Kif naraħħa jiena sewwa. Jien naħseb li fid-dinja jitwildu nies forse ħanat zardanajt ġifiri li jkollhom ruħ. Però nemmen li hawn nies li they are just empty shells. Ġifiri li jkunu bla ruħ. Nemmen dik. Imma tajt li wieħed ikun pure fucking evil. All right. Pure fucking evil. U għalfej? Parti minn dan il-pjan. Per eżempju, Ġuda. Sawa, kieku Ġuda ma tradixxix il-Kristu, kieku Kristu ma sallabx, kieku Kristu ma salvax id-dinja, skont l-istorja. Mela rata li mela Ġuda kien hemm bżonnu, ejja żgur. Ġuda ma il-vittima fil-verità fl-istorja. Ġuda kien il-ħaruf tal-offerti, sawa, l-sagrifika ħajtu marta dan għax tradixxa lill-Kristu biex Kristu wettaq il-pjan li kellu Alla. Sawa, mela allora Ġuda rajt kien bnidem ħażin għajlu li trid kien bnidem ħażin hija. Ma mingħajr Ġuda kien isir xejn. Fimt? Mingħajr Neroni li kien jippersegwita l-trabi u il-Madonna u San Ġusep kellhom jaħarbu biex marru Ġerusalem u marru Betlehem u marru ma nafx l-Osja marru. L-istorja semmek. Kieku l-istorja ma kienx tasal-hemm, kieku tlatem maġi ma kienux imorru hemmhekk u jisibu lil-Ġesu. Fimt? Jiġifieri hemm post għal kollox u ftakar iċ-ċessbord magħmula minn abjad u iswed u għandek il-pons quddiem u għandek il-fillra ta' wara li dawk qed jissakrifikaw ruħhom għal figuri ta' wara. Però mbagħad dejjem tiftakar ħaġa oħra li hemm il-plejers. U mingħajr il-plejers dawk ma jimxux waħedhom. Imma mbagħad niġi għax jiena mbagħad ma naħseb allura l-għana ħari ta' kollox. Ma nafux. Ħadd ma jafu. Jekk tasal tibda temmen punt tikkontradixxi lilek innifsek xi ħaġa oħra. Għax hija mmorru għal qed ngħid li nitlgħu dimensjonijiet differenti. Għallim raġuni. Għalfej minn ħalaqna jew jien naf kif ġejna ma tlajniex fuq mill-ewwel. X'kien hemm bżonnu da kollu? U dak huwa nerġa' immur fejn bdejna mill-bidu x'jagħmel interessat f'da suġġett. Għax dejjem jinfetħu affarijiet ġodda u llum grazzi anke t-teknoloġija u l-affarijiet li hawn dejjem niskopru ċertu affarijiet iktar. Meta tibda taqra l-Bibja pereżempju u taqra li pereżempju sa ħanaqrawha letteralment, sewwa mhux figurattivament. Alla ħalaq Adamu u Eva. Għallhom minn dik is-siġra tiklux. Għandek is-siġra tal-erf u s-siġra tal-ħajja. Mela Alla riedhom Adamu u Eva. Mela l-inna ma ridniex. Naqblu, dar riedhom ġi xadini, ġozu, ġogaġġa. Sekenti għandek ġi xpakka galli. Sawa, ma ridhomx jitamru, ma ridhomx ikollhom il-frieħ, ma rridx ikun hemm aħna. Jekk tibda tirraġuna b'dan il-mod, tibda tgħid kif qed tgħid inti, għaliex ma qabadx ħalaq il-bniedem taħ kollox equally. Ma jien naħseb li dak l-aħjar ħaġa, dak il-free will. Li inti tagħżel kif tqatta ħajtek hawnhekk fid-dinja. U mbagħad il-judgment isir fl-aħħar u l-judgment inti tagħmlu
Għaliex, għax inti jkollok film għaddejm qoddim għajnejk u inti taf x'għamilt. Kulħadd jaf jekk poġġi deħ fuq qalbu x'għamel. Din ukoll hija teorija. Teorija. Għax li kieku huwa hekk ngħidlek Mhux hekk. Okay, fair enough. Imma hija teorija. Teorija. Għalhekk l-affarijiet ma jagħmlu sens. Jien naf x'un battara nies imutu żgħar pereżempju tfal x'sens tagħmel? Le tagħmel sens. Ħabba l-ġenituri tagħhom forsi ħatajli. Ħabba l-ġenituri, ħabba ħutom, ħabba l-familjar tagħhom, ħabba n-nanniet. Kombinazzjoni milux semmejt storja ta' li kienet issemmet fuq xarba. Jidilli smajta li change do their pet. Għax inti ma jiġri xejn fid-dinja għal xejn. Jiena nemmena dik li ma jiġri xejn ta' xejn. Ma nafx li gerfix li ħafna moħħi huwa li taska aħna perfetti. Aħna kollox eżatt. Bimniħer biex tuħu nifs, bizzograx il-mama tagħna bina kun ġożaqqat. Kollox eżatt. Allura jekk knaw di xi ħaġa insura xi ħaġa li ħolqitna li għamlet il-ħajja. Kif imbagħad tħolqot ċertu faults? To restore balance. Immaġinanti għandek id-dinja u kulħadd jipprokrea, għal ma ngħidx kelma oħra, popolazzjoni ma jmut ħadd. minn 9 biljuni, insiru 10 biljuni, insiru 11 biljun, nispiċċaw niklu xulxin, ħadd ma jimrat tajli allura tixtieq li jkun hawn il-mar, tixtieq li jkun hawn il-gwerer, le. Imma that's the rule of the jungle. Sfortunatament il-bniedem hu hekk magħmul. Fimt? Inti għaliex pereżempju jinnaf għaliex isiru terremoti, għaliex isiru maltembati, għax id-dinja tkun qed tirrepara lilha nnifisha. Fimt? Il-bilanċ once li jintlaħaq jizbilanċja ruħu dak ikun hemm dak l-iżbilanċ id-dinja. Però xorta hawnhekk forsi mhux naqbel daqsxejn miegħek għax narġa' mmurlek lura daqs kemm affarijiet li huma perfetti li huma kollox eżatt li mbagħad meta nara daw l-affarijiet ngħid hija ma possibbli ma setgħu x'inħolqu aħjar jista' xi ħadd kien ikun jaf ismu sal-lek żmien biex tmut ħader karna whatever u tmut bla tbatija. Qed nagħti eżempju vera vag. Ejja, ma li kieku kulħadd jgħix għal dejjem. Le mhux qed ma jistax ikun x'kellem jistax kollok tfal. Mhux hekk. Orrejt, ma lax jien li qed ngħid jien huwa għalfejn forsi jeżisti tbatija tal-mewt jew tbatija tal-mart. Qed nitkellmu fuq xi ħaġa li llum ma naħsbux għax aħna tnejxuha. Issa aħna qed nitkellmu li da kollu ħalqu xi ħadd ma ġiex waħdu through Big Bang eċetera. Jien nemmet ngħidlek xi ħadd mhux qed nitkellmu għalla xi ħaġa li m'għandix idea x'inhi u ma stax nifhem. Però nemmen li hemm xi ħaġa kbira ta' barra minn hawn bil-fors għax l-affarijiet huma hemm arkitett. Eżatt. Hemm arkitett. Xi ħaġa ta' barra minn hawn kollox eżatt. Sa x'inhu dal-arkitett? Jista' jkun supercomputer li ma nafux. Eżatt. U ngħixu ġo Matrix. Onrajt f'dik hija xi ħaġa oħra. Xi ħaġa oħra li jiena naħseb ħafna fuqha. U għalimmet immurlek allura jekk kellna dal-arkitett li jista' jagħmel letteralment kollox perfett. Jagħmel li jrid. Ma taħsibx li tiġi boring? Boring li ma nbatix. Le, għax inti jekk jagħmel kollox perfett, mela aħna niġu robots. Le, jien qed ngħidlek huwa li setgħu jinqatgħu ċertu affarijiet mill-ħajja. Imma fejn ħataqta' linja x'jinqata'? Għax inti għandek il-perspettiva tal-bniedem. Jien pereżempju. Sorry, għax qed jiġi niħseb, eżempju, jiena nħobb ħafna l-annimali. L-annimali jiklu lil xulxin ġili jitla li gvitju b'mod brutali, l-annimali jiklu. Bejti, Madonna. Mhux deżdru. Min ħalaq. Ejja, ma min għamla r-rul dal-arkitett. Allura ma stax hemm xi ħaġa differenti. Qed tifhem xi ngħid. Kien hemm bżonn li min ħoloq da kollu jgħaddi ċertu affarijiet minn massakru minn uġieħ minn dik li ma stax nifhem jien hemm fejn. Dik hija d-dinja. U nemmen li kieku kienet differenti kienet tkun boring. Kieku pereżempju l-bniedem ma jikolx. Għax inti mbagħad x'ħaj jikol il-bniedem. Eżatt għandek. Hekk fejn niġi tgħid imma x'inhu jikol pereżempju. Sewwa. Kieku pereżempju, jiena lek pereżempju, jiena carnivore pereżempju, jien laħam u bajt bisni. Jien nħobbu ħafna. Sewwa. Jien meta ġieli kien hemm nies li jkunu vegan u jkunu vegetarian ħafna minn daw jibdew jgħidu li ħafna paroli u jindaħlu u jiena dik ma nistax għaliha. Li anki jien nħobb nitkellem imma dik li jisek timponi. Jien taf kemm inħobbu l-annimali jiena biss għandi tliet teqtata so nadurom ġifieri jonqosni. Nixtieq li ma kontx nikoll l-annimali jien.
Ma mbagħad jekk noqogħdu sejrinek li l-jum u t-tigra mhux annimali jieklu. Il-kelb u l-qattus mhux għall-annimali jieklu wkoll. Ma nafx skuża li nġib li l-nifsi, ma jien ngħid illi kieku jien ma qedkilx dik il-ħuta kienet il-ħuta l-oħra li ħajja. Mhux hekk. Tagħmel sens. Tagħmel sens, Issa, jiena ma naqbilx il-mod kif jinqatlu l-annimali, hemmhekk orra, 100%. Fimt? Imma sfortunatament, ma nistax noħroġ bil-vleġġa u bil-blerows fuq spalti u noħroġ nikkaċċja u mmur ngħidilha grazzi tal-li tajti lin-natura u mmur sajjar tad-dar. Sfortunatament ikolli mur ant il-lidl, mur ant tal-grocer, nixxillaħam. Kif inqatel l-annimal ma nafx. Imma jekk in-natura tiegħi li l-bniedem maħluq biex jikol l-annimali. Sawa, għax il-bniedem huwa annimal. Il-bniedem huwa annimal, huwa bestja. Annimal intelligenti. Rajt, annimal bġissaqaj intelligenti il-bniedem. U anke l-fizjonomija tal-bniedem turik li aħna mamulin biex nikru l-annimali. Rajt, l-axtu tal-istonku. Għajnejna qegħdin qudiem snienna. Ġifieri, we are predators, mhux prey. Fimt, il-ħaxix u l-tsids u dal-imbarazz kienu emergency food. Meta kienet tiġi x-xitwa, kunaw kullum kien bis-snow, bis-silġ u tmur foraging. Sawa tiġbor il-mushrooms u l-imbarazz. Ma kienx di normal diet għal-bniedem. Ġifieri jien għal dik il-ħaġa li għax qed nikol biċċa laħam hawn nies li ddemonizzawni għajli għax inti ma tħobbx l-annimali, dik hija bullshit. Pereżempju hawn min naf minnu vegan jien l-kelb tiegħu jietimaw vegan. Jien taf xnajlu dik moħrija tal-annimali kieku jiena lilek narresta. Għax inti taħqar il-kelb. Għax il-kelb mamul biex jikol il-laħam. Anzi ħut il-kelb, iktar minn laħam. Jien xaġa li tweġġa li vera qalbi għax jiena nerġa' ngħidlek bħalek nħobb ħafna l-annimali u li nikol l-annimali tniggiżni. Imma immur għal dak il-punt, kieku ma kielx dik il-ħuta nibqa' fuq l-istess suġġett. Kieku hemm dik il-ħuta li qiegħda ħajja minn Dik hija l-istorja tal-ħajja. Forsi biex nalqa' hawnhekk fejn jiena nerġa' nispjegalek fejn ma naqbilx dal-arkitett li għamel. Nemmen li la seta' joħloq daqshekk affarijiet perfetti. Xi ħaġa beyond our intelligence li seta' jagħmel naħseb hemm. Però xorta nibqa' ngħidlek kieku aħna ġejna robots. Ġifieri inti temmen li nistgħu nkunu Matrix, dija xi ħaġa oħra. U ħanerġa' nħudlok spunt fuq storja oħra li għandi, jien ħanajdla nof storja għax di qatt ma ħsibt fuqha kejt. Dik interessanti ejwa. Qatt ma ħsibt fuqha bil-mod kif naħseb issa għal fatt li smajt il-podcast ta' Mirko. Mirko l-ħar darba birri jitkellem għax kien sab xi dinosawru li sparixxa. Jiena kelli dawk il-1920 kont nħossni tajjeb, kien ikolli ġiżirana jisa minn daw rabber. Kienu komuna ħafna ta' mbagħad hawnhekk f'xi ditta ta' xi armani u hekk. U di kont inżomma dejjem fuqi. Kuljum ma norqodx biżbija għax jiena kun rid naħsel xahar qabel norqod u ninżel affarijiet kollha għandi fuqi. So din kienet xi ħaġa li kont nagħmilha ta' kuljum. Darba fost l-oħrajn qomt filgħodu f'kelli xkaffa wara s-sodda tiegħi immur għal dil-ġizirana u dil-ġizirana ma tinstabx. Mela, li ma neħejtix minn fuqi fil-għaxija, nista' niggarantilek jien 100% għax jiena ma nafx tissejħem, ma nafx OCD, ma nafx x'inhi. Jien ma rinaxxilix norqod b'affarijiet fuqi, nkun irid ninża kollox. Ġifieri din żejta żgur. Ma kienx fuqhom filgħodu. Ma kienx fuqni. Mela din żejta żgur. Mela suppost qiegħda hemmhekk. Minn hemmhekk bil-bib magħluq ma jidħol ħadd m'għandniex tates, ma kienniex annimali. Tigi l-lum jodar t-insiba. Bqajt nittama l-insiba, sa ftit ta' snin ilu, meta jena u l-mara mxejna mid-dar, u għatlaqaw l-ħanżar ma' u xida. Ġibni għaxiex, il-familja tijaj neħħew insomma, s-sodda bidlu kollox pers li kont laqtijena, u di bqajt ma' nstabiċ. U sa ftit tal-ġematilu dejjem rajta, min jaf xġara. Mbabda titkellmu intom fuqa, jista' jkun xi glitch fil-Matrix? Jista' jkun? U l-ek jtnajlek forsi nof storja. Għara li tajli ġizerana, oġġet zaħir, bħal ċurkiet. Per eżempju, ta' dinosawru ta' Mirko jena, dik hija big question mark. Għax da ma tajċ, għat ma sab id-dinosawru, għat ma sab laqas biċċa mid-dinosawru, għax da kien jizzarma. Ġvi jena dika tiskantani ħafna u kien kbir, kien da zek. Xin niftakru. Jien niftakru da' dinosawru, niftakru fil-patchwork u fil-magazzins.
Ma konċ naf li kellu l-skin, dik biss li ma konċ naf, ma niftakru da. U bdejna nitkellmu ftit tal-ħinilu l-istorja tiegħek tal-qmis. Mejsu. Ma dik mhux oħra. Dik kważi iktar gravi minn tagħna. Dik iktar stramba, Għax di isek immaġin għandek dan il-mak, naf li qiegħataw. Ħares lem, dawwart wiċċi u ma rajtux. U qiegħed waħdi. Narġa' ndawwar wiċċi u punsebu hemmhekk nibda ngħid tal-bliħ. ġara. Tal-bliħ. Fimt? Jiena kultant ngħid li hija possibbli għax aħna tnersqu viċċi li nagħmlu għadil ħaġa, ejja mmorru pereżempju xi ħaġa li llum forsi kulħadd jaf li huwa ChatGPT. Jiena nħossni qed nitkellem ma jien naf robot intelligenti ta' barra minn hawn. Minhu pjaċir kol conversation miegħu għax nitgħallem. Kieku dan tuħ b'xi mod il-kuxjenza li għallum tidher Mission Impossible, imma anki l-affarijiet li tagħmlek ChatGPT 10 years ilu kont tgħidlint miġdum ma jistax ikun. Però meta tajt kuxjenza jiddependi define consciousness mbagħad. Li da jkollu jinnaf il-free will li tissemmi inti pereżempju, li jħoss li jkollu l-feelings, min jaf x'qed niskopru. Jiena mhux hemmhekk biss temm id-differenza minna u jekk teżisti li qed insemmu aħna li hemm xi ħadd li tikkontrolla din matrix. Min consciousness ħanajlek kif naraħa, consciousness hija self-awareness. Li hu jkollu tip ta' self-preservation illi bħal mandu l-bniedem. Illi inti jekk jiena ħanajlu żmaħniex bidlek il-plakka ma jgħidlix okay, thank you. Eżatt. Fimt le titfinix. Eżatt. Fimt? Min jaf jekk qed tinħu hemmhekk. Narġa' ngħidlek dali għandna llum 10-15 years ilu mhux hekk biss konna nagħmlu, konna ngħidu Mission Impossible. 100%. Jiena għandi profezija fuq l-AI. Illi xi darba l-AI tinduna illi tant qed tagħmel 1+1 u taħsebi illi mhux ħad tiġi bżonn informazzjoni ġdida għax l-informazzjoni ħad tiskopriha waħedha. U automatically mhux ħad tiġi bżonn il-bniedem. Però still ngħidlek illi meta jgħidulek għax l-AI teqret il-bniedem xorta ngħidlek le. Għax l-AI mingħajr il-bniedem u mbagħad xorta mhijiex xejn. Għax il-bniedem xorta tgħid. L-AI mingħajr il-bniedem x'ħad tagħmel? Eżatt. Fimt? Dan maħniex ngħidu inti għandek biomechanical robot li għandu parti minn mekkanizmu tiegħu li għandu feelings, għandu jieħu pjaċir jagħmel xi ħaġa ħalli imur jisfen ħalli ma ngħidx affarijiet oħra u dejjajlek il-lostja li ħlist minn nies kollha ħammur noqgħod nisfen fid-dance floor nagħmel ġurnata. Fimt? Imma dan mingħajr il-bniedem li aħna l-entertainment tiegħu wara kollox joqgħod jitnejjek bejna. Fimt ġir qatt ma ħajqerdu l-bniedem li forsi jasal jieħu deċiżjonijiet awtonomi naħseb li huwa. Bħal xiex. Pereżempju kieku kellhom jiweaponizzawh pereżempju. Inti għandek perikoluża dik. Żgulew perikoluża. Ta' barra minn hawn. Li inti għandek bniedem wara joystick wara keyboard u qed nibagħtu jibbombardja dak il-pajjiż u naf li hemm tfal u nisa u jiena ngħidlek li ħejja jiena ma importanix tajli, inti ma importanix għax inti alla il-granalla jiena minix ħammun nagħmel għad il-biċċa xogħol għax jiena għandi koxjenza. Robot għabli m'għandux. Robot all right, ciao. Fimt? Ġifieri all right, l-AI perikoluża ma nafx. Darba qbatt argument fuq l-AI jekk hux kapaċi joħloq arti. Iva? Skur li Iva. Tieni definizzjoni ta' arti mela. Mela, jiena illum nużaw ħafna biex nagħmel il-PR bih. Aħna għandna skola tal-art insomma ma tlux fid-dettall. U tru PR nimxu kollox tru għandi subscription, diskutu fl-imkien u xkullu l-aħjar li nagħmluha u kif ħanniġbdu lajn u kollox. Jiena li minna nnifisha dik il-kreattività u kollet noħorġu l-arti fl-imkien. Jekk imorru għal scripts bl-Ingliż illum jista' jktiblek script kif tridu inti u smajt xi ħaġa oħra li għadha tidħol illi jumej oħra inti tieħ idea ta' film jagħmilulek tara dak il-ħin. Jien inħossni laki hawnhekk tal-fatt li bil-Malti għadu jibati għax nemmen li jumej oħra ma nafx il-lostra ħajja. Naqbel miegħek xettajt. Imma iżid art. Għalfejn. Għaliex l-arti minn fejn ġejja? L-arti. Kreattività. Kreattività, tikkrea. Eżatt. Ġejja minn hawn. Ġejja mill-artist. U qed jikkrea. Qed jikkrea mhux arti. Għalfejn le. Fotokopja qed jagħmel copying. Le. X'ġifieri? U qed jiddiskuti l-ħin kollu miegħek. Jien kif nara jiena. Ma l-arti ġejja mill-qalb. L-arti ġejja minn l-artist. Sensazzjaliżmu mbagħad. Jiena xi nħobb l-arti xi ħaġa li tiġbidni. Il-poeżija.
L-art hija poeżija. Imma u kapaċi jagħmilha. Ma jħossix, ejja naqblu għaw, Ma jħossix mhix arti. Imma kapaċi jagħmilha. Ma jħossix mhix arti. Ma naqbilx hawn. Il-poeżija ġejja mill-poeta, mill-artist, minn qalb. Mill-esperjenza tal-artist. Imma jekk tibqa' sejjerek f'kollox allura mhuwiex hu. Għaxu jistemilek kollox jistemilek innaf, id-dieta jitik. Ma nistgħu naqbdu l-artisti kollha u narmuhom fiż-żibel. U dik hija li tbeżza lili. Twerwirni mhux beżżani sinċerament qed nitkellem għax ħajġri 10 snin oħra jiena. Jiena jekk taqtali ċ-ċirku tiegħi li nagħmel xogħol ma naf nagħmel xejn ta' akid. Xejn. Inni naħseb dawn l-aħħar 15-20 sena nagħmel da xogħol u ma naf nagħmel xejn iktar. Jien nibża li jekk jum oħra l-AI jaqbad jikteb u jkun jista' jagħmel ċertu affarijiet. Mitnajt jikteb bil-Malti għax bl-Ingliż ġatt jagħmelhom l-affarijiet. Għalfejn għandek tqabbad li inti noħodlok fih, gbar ma inti tista' tmur. L-lum graphic design, per eżempju. Perfett, ġibtu l-eżempju. Ħabib tiegħi għadu kemm jibgħat li l-bieraħ set ta' logos għall-kumpanija tiegħu. Jien kont naħdem ma' kumpanija konna niċċarġaw xi 500 il-wieħed dak iż-żmien. Data mhux wieħed ta' lista infinita. Hemmhekk hija xi ħaġa li taqbad beżżani mbagħad dik, imma mbagħad ngħid forsi naf ħanimxu l quddiem li forsi konna bżonn inqas nies għax-xogħol forsi naħdmu inqas u l-inkam. Xi ħaġa tittiċċaqla akid ta' xi ngħidlek jiena di li AI tieħu xogħol in-nies mhux qed ngħidlek li ta' bħalma bdejna nibżgħu meta ħarġu r-robots u ħajbdew ikeċċu n-nies xorta kellna bżonnhom in-nies. Meta ħarġu l-computers l-istess ħaġa u mhux tal-li ma ġejniex bżonn in-nies tal-li fetħu kumpaniji kbar tal-gaming u ta' minn kollox, ġifieri ma nemmenx li l-AI xi darba tieħu ix-xogħol kollu tan-nies li jiena u inti nqogħdu d-dar, ġifieri nqogħdu nistennew il-bajtra ta' fħalna. Ismani mbagħad wara kollox fl-interess tal-businessman li bniedem imur jaħdem biex ikollu l-flus fil-but għax inkella ma jixtrix il-prodott tiegħu. Ġi dik oħra. Mbagħad jien naraw il-benefiċċju tagħha fejn tidħol jiena f'affarijiet ta' kura u sptar u hekk. Immaġina jagħmel hemmhekk. Ġifieri jiena tinsemmi forsi negattività tiegħu biss. Jiena forsi għax nara romantiku f'dawn l-affarijiet għax jiena artist ukoll. Jien dik li jiġi jgħidlek l-AI jikkrea l-arti ngħidlek li l-AI jaqbad l-arti kollha li kreaw in-nies jamalgamhom flimkien, jagħmel summarization tagħha u jipproduċi xi ħaġa visually pleasant. Imma visually pleasant ma tfissirx li jitzart. Forsi jien qed nara l-arti ġejja minn ġosso minn ġorruħ. Minn l-aspett ta' business. Minn aspett ta' business storja oħra. Aspett ta' business storja oħra. Kulħadd jaf jipproduċi, jiena forsi qed nitkellem fuq fotografi għax jiena fotografer. Kulħadd kapaċi jipproduċi ritratt. Għalhekk hemm fotografi, hemm art, and there's fine art. Sewa? Fine art hija xi ħaġa li inti ġor ritratt qed tara l-istorja tal-artist kollu. Hemm parti minn ruħi ġu dak ir-ritratt. L-AI kapaċi jagħmel dak ir-ritratt aħjar minn tiegħi. Aħjar minn tiegħi. Imma feeling li l-artist fejnu. Mhux hekk? Għax inti f'kull ritratt, f'kull pittura, hemm tnejn min-nies. Hemm l-artist u min qed jarah ir-ritratt. Qed jikkonsma il-viżjoni tal-artist. Mela l-AI, it's not an artist. Can never be an artist. Forsi ħanarġa' mmorru lura s-suġġett. U jekk true AI forsi nkun nistgħu niskopru anke iktar affarijiet ta' paranormal. Jiena m'għandix dubju. M'għandix dubju. Ritratti f'dawn l-affarijiet. So nipprovaw naraw anke l-benefiċċju tagħha l-ħaġa. Pereżempju meta tajt Matrix inti, meta tajt simulation at fijem? Jienek nemmen. Nejxu simulazzjoni. Nemmen li tista' tkun, ġifieri mhux qed ngħid li dik hija l-belief tiegħi, jien ma nafx nemmen, ma nafx. Nemmen li hemm l-arkitett la bdejna nsemmu hekk imma m'għandix idea. Xkultant nara inti għaċċi darba tiġi unplugged mis-sistema u tqum u ssibru hekk tajtaw fejn qiegħed. U ssibru hekk ġo laboratorju qed tajt. U dik kienet hija kollha ħolma. Le. Jiena il-ħsieb tiegħi huwa li once li inti miet hemm two options jew tulaċċa toħor floki u jindaqsek jew nkella rġajt twilit fl-istess logħba u logħba tibqa' għaddejja. Però qatt m'ammur, eżatt, imma qatt m'ammur dak il-laboratorju ta' min ħoloq din logħba.
Alright. Palma aħna eżempju ħlaqna l-AI biex nfehmek. L-AI qatt ma jiġi biex topic your mind ta' biss. L-AI mhux ħajjiġi f'dil ħajja, qed tifhem ħajbqa' fil-ħajja tiegħu. Issa dan huwa ħsieb, ġifieri who knows. Aw ħafna affarijiet strambi. Meta tisma' daw l-istejjer apparizzjonijiet. Jien ngħidu ghost. Għatrajt xi ħaġa. Għandek xi storja? Għandi stejjer u waħda minnhom ħanibdelek b'waħda naħseb li għax ġerat li ovvjament inħossa ħafna. Kont kelli fejna fjena. Form 1, Form 2 kemm ikollok żmien? 11 mela. Dak l-ilma. U kien hemm ġnien fejn konna nqogħdu għand il-familja tiegħi insomma, u l-ħbib tiegħi kienu jqogħdu n-naħa l-oħra tal-ġnien. Mela aħna noqogħdu għaw, timxi biċċa għandek ġnien fin-nofs u n-naħa l-oħra jqogħdu l-bib tiegħi. U insomma, b'dal ġnien kulħadd kien għaddi minnu, aħna dejjem ronġu li xejn, qabel ħajja kienet differenti mhux bħallum, ġifieri li nkollu niġru barra u blalen u ħaġa oħra. U b'daqqa waħda niftaħar biġu l-iskola jgħidu, Madonna smajna li xi ħadd jgħajjed fil-ġnien, semgħu ruħ tajjed. U għall-ewwel tiġi mhux 6-6-12 qed jibilgħu. U jiġi liħor. U ma taqbad tiġi daqsxejn iktar xettiku, tiġi iktar fin-nofs, speċjalment meta torqod il-ħbieb tiegħek. On fine day tispiċċa forsi anke tkun iżgħar tajt, Alla ma għaddix minnu dal-ġnien bro, tandur id-dawra kollha li ma jimrix nisma' xi ħaġa, u għaddejt nagħmel. U dal-ġnien iddeskrivih dal-ġnien kif inhu siġar baxxi, siġar għoljin? Siġar għoljin? Forsi fi 50 metru. Ankin qas fih minn 50 metru. Vaska fin-nofs u siġar biss. Okay. U darba fost l-oħrajn insomma kien jgħid filgħaxija fit-tard konna grupp ta' ħbieb innaħa l-oħra tal-ġnien, ħalli n-nies jifhmuni. Stanza sik fejn qiegħed dal-ġnien? Il-Marsa jgħid. Okay. Il-Marsa. Jgħid moħħnajt xejn bil-insemmi insomma, jgħid viċin ta' pont, minn għalija Belvedere jismu. Minn għalija jgħid viċin ta' pont. Il-Marsa tista' tinżel minnu minnaħa u tinżel it-tarax minnaħa l-oħra. Din l-istorja li tinsemmi jiena ilha 25 years. Insomma, darba kont jgħid fejn sħabi, in-naħa l-oħra tal-ġnien u kollha ridna naqsmu. U kulħadd kienet jibża, ma konna din 3 min nies u minna l-kuraġġ. U flok għaddejna minn nofs għaddejna min naħa tat-triq li tiġi għal Diċembru 13. Il-triq. All right. All right, taf li place jaħal ġnien, okay. Kif għad li Diċembru 13, all right. Taf li imma mhux Diċembru 13 fejn jifqu tal-linja fejn kien hemm il-ġnien ta' wara fejn kien hemm tal-go biex niftiehmu. Mhux isek diħal Albertown, ngħid sew. Le, ġej jisek sejjer lej il-belt, direzzjoni lej il-belt. Faċċata tiegħu hemm il-ground tal-Marsa. U hemm il-Richmond Foundation illum faċċata tiegħu. Okay. Right, in-naħa l-oħra. Okay. U insomma għoddejjin mit-triq. U kif naslu f'nofsu nismgħu twerżieqa ta' tifla. Kexxitna kollha kemm aħna u l-ħaġa li għalija hija prova li konna 3 min nies. Smajnija fl-istess moment, u tlaqna niġru niftakar li jien li ġbidhom it-tnejn li huma, daw kienu waħwa, kienu jiġru iktar minni. U għamilt snin twal, naħseb għad nisallhom li waħda qatt ma dejt minnu dak il-ġnien. Ma rajtu xejn. Ma rajna xejn, imma smajna din lajta u lajta mhux smajt ħoss taħseb għajta, twerżieqa ta' tifla. Minn fejn kienet ġejja? Aħna assoċjajniha li ġejja minn hemmhekk mill-ġnien. Minn ġol ġnien. Imma l-istorja tkompli taqgħod. Għax kif qed ngħidlek, żmien qabel bdew ġejn in-nies jgħidu li semgħu hekk, u kulħadd jiddiskrivi l-istess ħaġa, twerżieqa ta' tifla. U filli dejjem ngħaddu minnu dal-ġnien, filli baħ. Tagħmel imur jinvestigaħ dal-ġnien Mirko. Ejwa. Issa biex inkomplilkom l-istorja niftakar dak iż-żmien kont imur iż-żaki, dilli jeżisti iż-żaki jiena. Niftakar kienu għalulhom xi ħaġa żgħażagħ kattolika. Xi ħaġa tal-Knisja ma kienu nagħmlu ħafna attivitajiet joħorġuna. Għalhekk ma nafx biha. Le kienu vera jieħdu ħsiebna u hekk imma ġifieri kienu ta' ġid f'ħajjitna mhux affarijiet ta' Knisja biss. U kienu konna għadnilhom insomma u bdew jismgħu mand kulħadd daw iż-żak tal-Marsa u naf li kienu għamlu qudiesem. Jien ma kontx mortax bżajt. Le, twerwirt. Kif twerwirt, għazdet noħroġ waħdi mid-dar. By time, ma baj nistama xej. Mbagħad daqshekk.
Ma nafx għaxek marru xamlu xie qoddis jew għamlu għaf kollox. Naf li ma bqajx għaddej minn hemm mhux ixnijat insomma lajdut waf u bitkollox fuq ruħu. Imma ma nistax niddiskrivi kemm jiena żgur xi smajt u kollox. U li mhux qed niġġennen għax ngħidlek stejjer oħra li forsi moħħi la ploba bija, imma dik konna flimkien u r-reazzjoni kienet flimkien ukoll. Kif jista' jkun? U m'hemmx istejjer marbut imma dal-ġnien. Mela, issa ħanibda forsi nispekula, dew iduru stejjer illi kien hemm tifla li kienet mietet f'xibir hemmhekk. Imma issa qed ngħid affarijiet xi smajt. Ġifieri jista' tmur inti tajli isma' dak huwa xejn veri, huwa veru ma m'għandux jaqsam. Jien l-unika ħaġa li nista' ngħid li hija 100% huwa dik lajta li inti smajt. Li smajt għadni ma ddejtx 25 sena għadni ma ddejtx waħda minnu dal-ġnien. Stejjer interessanti, affaxxinanti, xi ħaġa bħal dik nibda nilabba tal-avukat tax-xitan, xi ħadd tiċċajta magħkom. Ħsibta wkoll allura kien hemm xi ħadd 24 siegħa f'dal-ġnien. Ma tagħmilx sens. Għax jiena oġġettiv ħafna ġifieri jien ħajlek stejjer oħra li wkoll ħanipprova nsib skuża għalihom. Die partikolari nibdejt ma kif jista' jkun. Imma jista' jkun xi ħadd li konna aħna magħhom għamlilna ċajta wajjed, imma allura anke n-nies kollha li bdew jgħidu l-istess ħaġa kulħadd għamilhom ċajta. Kulħadd gideb, kulħadd kien hemm xi ħadd. Meta tibda tisma' daw l-istejjer jkunu għaddew minnhom nies oħra ġifieri, hemmhekk ovvjament tibda tikkonvinċi ruħek. Għadak huwa tajt smajt anti waħdek ngħidlek huwa possibbli kien hemm xi tifla wersqet. Fimt imma mbagħad meta tibda tagħmel daw il-1+1s. U tul ta' żmien għax dana kif għadt inti possibbli hemm xi ħadd 24 hours. Mhux hekk. U joqgħod alla kull darba li jgħaddu tfal minn hemmhekk joqgħod iwersaq biex ibeżżagħhom. Ma tistax tajta. Tistax tajt. Jista' jiġri kollox. Tistax tajt. U nixtieq forsi jekk xi ħadd qed jarana, jien naf fil-perjodu ta' żmien tiegħi għax da ma kienx persuna waħda jew il-post li qed issemmi perswas li ħafna nies jafu bih u min joqgħod hemmhekk u forsi jgħidilna xi stejjer oħra. Ġifieri tista' illum il-bidel taqalawh għandna llum ġieli nużaw ġifieri anke nibgħat in-nies filming u hekk inkunu grupp, ġifieri nbidel ħafna. Imma anke llum li nbidel jien waħdi ma mmurx. Xi ħaġa oħra li ġrat li ħanibqa' fuq l-istess suġġett. Araw hekk ngħidlek forsi jista' jkun moħħi la ploba bija. Niftakar konna mmorru l-Marsa tal-Ingliżi, tiftakru? Kien hemm il-Marsa tal-Ingliżi. Il-Marsa tal-Ingliżi sejħa. Kien hemm it-trakka jidir li hemm għadu kollox imma qabel kienet. Mhux ħejwarf hemm xi jgħidulu. Ħejwarf, le. Ħejwarf hemmhekk Marsa tal-Ingliżi. Marsa tal-Ingliżi su jiġi faċċata ta' Albert Town imbagħad. Fejjem tal-atletika. Ras ħanżir xi jgħidulu ħejwarf ma nafx jgħidulu hemmhekk. Le literalment għal-domoro, rajt. Fejjem kwaċ ħaxix li għamlu. L-atletika ta' Malta hemmhekk isiru u hemm ħafna grounds jidin. Hemm dak isu il-ma qiegħed Iva, l-isqadu hemm dak ġifieri. Ikun hemm għadu. Issa konna żgħar hemmhekk konna mmorru spiss aħna nilagħbu ħaġa wara. U fil-għaxija ħafna drabi kont jieħodna missieri mur man-neputi tiegħi u qabel naħseb illum m'għadux hekk kont tista' tħol fit-trakka toqgħod tiġri jkun hemm daw tal-athletics noqgħod naqbżu fuqhom u nieħdu sija pjaċir ta' vera. U niftakar darba kont qiegħed man-neputi tiegħi u jien forsi kelli naf il-11 l-istess u kellu xi 6. U bdejna naqbdu ma' xulxin kien hemm xi tfajla ħbieb tagħha u aħna ma tafx kif. Taqbad ma' xulxin ta' tfal. U staħbejnilhom niftakar morna daqsxejn il-bot u n-neput għatlu mur imbutta konnet naqbżu fuq trampolin għatlu jiġri għal imbagħad jiġri warajna u nduru trakka jiena. U da mar jimbutta u flok ġiet fuq trampolin ġiet mal-art u tifla bdiet tibkja weġġat. Xejta barra minn hawn imma weġġat. U dak il-ħin nisma' l xi ħadd u l-vuċi għadha f'moħħi b'mod demoniku li jgħidli għalfejn għamilt hekk kattiv. U jien dak il-ħin tbissim taħsibtu jaċċat unħares li hemm nara l-fens ma nara l-ħadd u l-istess tlaq ġirja waħda li d-dar. U ma kien hemm ħadd. Ma kien hemm ħadd. Ma kien hemm ħadd. U kienet in-naħa l-oħra ta' trakka, ġifieri mhux jista' jkun smajt il xi ħadd minnhom, smajt lilha tibki fil-bot.
nibda ngħid moħħi la ploba għax ħassejtni sensittiv li weġġajt il xi ħadd. Imma qatt ma ġrat la qabel di jew wara. Qatt. Stramba stja. Stramba ħafna. Stramba. U kollha l-istess età. Xi ħaġa oħra kont id-dar hija triqet. Sorry, mhux triqet jgħid fis-sodda norqod jien għad nisallum jien norqod tard ħafna kif ġiena ma setlieta ta' filgħodu mqajjem naħdem l-erba' mbagħad nqum tard l-10. U l-istess kont qed nitqellef fis-sodda u f'daqqa waħda aħna id-dar fejn kont noqgħod l-antika, ġifieri qisu l-kamra tas-sodda tagħna kienet f'kurutur tiegħi. Kurutur li għatija l-kamra tommi bil-bieb, kamra oħra u l-kamra tal-banju. Allora stajt tara kollox fejġiet tara ċili su l-antika. U konti għat fuq is-sodda nitqelleb ras il-fuq u nara daw li xel. Inħares u fil-kamra tas-sodda l-oħra fejn il-banju naf li kien hemm nightlamp. Dejjem kienet tkun mixewla kważi. Bdejt ngħid imma jien bl-switch, plakkaw switch. Le, plakkaw switch. U bdejt ngħid imma jiena din jammina għalija kienet mitfija minn. U bqajt nħares lejha u naħseb għaddew 5 to 10 seconds, bqajt iċċassat u ntfiet. Dak il-ħinat jew hemm xi ħaġa tilab jew ħaġa u mort. Mort nittawwal u sibta mitfija mill-switch tagħha. U mitfil plakka wkoll. Issa għadni sal-lum nispjera, mux nispjera, ta' najt, forsi għat jiġi xaħat jgħid li taf għal-fej se ta' kellek jgħid difettuż, jew ħaġa oħra difettuża. Jiena fej jidħol electronics ma nafx. Però niftaħal li kont kissaħt. Ma switch mitfi. Bħalek najt. Sakemm ma kienx hemm xi shorts li switch kien difettuż. Oħra, in-najt lem baqa' tagħna l-tul ta' żmien l-istess najt lem. Qatt ma reġa' tagħmilha. Li oġġetti jaħdmu mingħajr batteri u mingħajr elettriku għandi ġistejjer. Waħda tiegħi personali u waħda ta' ħabib tiegħi. Ma nistax nagħti ħafna dettalji fuqha dik l-istorja. Imma tiegħi darba kelli arloġġ insomma u dal-arloġġ kien hemm hypnotist fuq dak il-varja tal-li kien jagħmel Mike Bongiorno dak iż-żmien u kien qal l-ewwel għamel trikk lill-udjenza li kien hemm hemmhekk għallhom tippruvaw ix-id-dar għax kien hemm min weħlulu jdeh. Niftakarix. U mbagħad lin-nies lill-udjenza ġifieri li bda jgħid in-nies jekk għandkom xi ħaġa ma taħdimx id-dar ġibuha u żommuha f'idejkom. U da qal żommuha f'idejkom u jiena dejjem kont inħobb dan ngħid. Żmien kelli kont form 1, form 2, 11, 12. Niftakar kelli arloġġ MBO id-detta ma ninsieħ qatt kien l-ewwel wieħed mill-ftit arloġġi li kien hawn digital li kellu ċajm kien idoq. U da naf li kien ma jaħdimx. Battu minn ġo kexxun tal-imbarazz tiegħi, mort fil-salotta waħda missieri, żammejtu f'ejdej, 1, 2, 3, ftħu jdejkom, jien għamilt hekk u ma ħadimx. Alright, ma ħadimx. Bat fajtu ġo kaxxa ta' żraben tal-imbarazz fil-kaxxun. U la da fil-għodu qomt tal-iskola. U niftakar meta qomt tal-iskola bdejt nisma' zin. X'inhu tal-ħuż. Għadda l-arloġġ. Niftaħ il-kaxxun u nsib l-arloġġ qed jaħdem 8 bis-sekondi b'kollox kien da. Għafaslu bottuna u ġilħin. Dal-ostjar arloġġ jien bdejt nilbsu għamilt xhur nilbsu l-iskola l-kulħadd bdejt mort ngħid x'ġara u x'ma ġarax il-lommi u l-missieri u ħuti. Ovvjament kienet xi ħaġa li ġrat li xi ħaġa ta' barra minn hawn għax irnexxieli nħaddem dal-arloġġ bil-magics. Għadda żmien u waqaf. Xhur, 4 xhur, 5 xhur. U jien missieri dak iż-żmien kien jinnavika fl-electronics, kien jirranġa kameras, arloġġi. Missier kien jaħdem fl-electronics, insomma, speċjalment fil-fotografija. U kien jirranġa kameras ukoll. U għatlu da titlu bdill il-batri. Għatlu għax waqaf jaħdem da. U jiena meta kont żgħir kont inżarma iva ma narma leh. Sewwa, u speċjalment arloġġi meta kont żgħir kienu jgħidu li int arloġġar ħassir. Għax arloġġ kont inżarma u ma narmaħx. U għad nisallhom hekk. U ta' missieri fetħu ma' wara u dak kien ikollhom dak il-washer għax kien waterproof da wieħed minn tal-bidu. Għalli, mela da ġaba bastu għalli tnaħħelu s-sil. U għatlu le, għatlu ma ftaħtux jien, għalli da bla batri. Għalla kif jista' jkun. Għamilt xi 6 xhur niġri bih
Għalli kif jista' jkun, dabla batterija, għalli dabba bastu. Għatlu li mat kien ftakar missieri li kien għalaħħieli biex ma toħroġ il-corrosion. U għalaħħilek qabel ma għamilti dil-biċċa xogħol li battu fidejk ukoll. Għala seċċur niġri bih kif waqaf li tajtulu biex jibdel il-batri. Jien għandi teorija oħra fuqhom dawn l-affarijiet li aħna moħħna jekk jasal jemmen xi ħaġa nistgħu nagħmlu l-ġubijiet. Manifestation. Tini ħsieb ieħor se taġara. Ma nafx. Toj per eżempju, ma nistax nagħti ħafna dettalji imma toj tal-Fisher Price, il-Jumfant bil-bloks fuq daru u da jinżel il-di għaw xtajdil għat-trank u jidoq. Ta' min kien tifel, żgħir, miet. Ma nafx hekk tiftakrux kien hemm dak il-każ meta bdew jisirqu minn fuq l-oqbra r-ram u hekk. U f'dak il-lejl serqu r-ram kombinazzjoni minn ma kienu għadhom jafu qabad idoq u skoprew li kemm la batteries dal-Jumfant. Ġifieri dik l-għada fil-għodu ċemplowlhom qalulhom isma' serqu l-qabar pereżempju, serqu l-oqbra. U wieħed minnhom kien tat-tifel. Tal-ġen. U ġejja minn persuna li da ma jinteressawx daw l-affarijiet. Ftakar ġi għajda li għax jiena minn dejjem kont. U hemmhekk fejn nasal ngħid kif tista' ma temmen li m'hawn xejn li għadna għax hawn min jgħidlek u hemm kollox kombinazzjoni, daw tiegħi kbir, għalih kollox kombinazzjoni. Ma kif jista' jkun? Daw l-affarijiet kollha li. Ija allura kulħadd kombinazzjoni x'indi ngħid, ejja ngħidu l-istejjer kollha tiegħi li għattillum ma kollha kombinazzjoni. Ija m'hawnx persuna ġenwina u l-maġrat kombinazzjoni. Mhux kombinazzjoni għax inti għandek immaġinazzjoni wkoll. Għax inti jista' jkun timmaġina l-affarijiet. Eżatt, bħal matlek dik li smajt il ħadd ikellimni ngħid imma jista' jkun issa jien ngħid le għax jien nafx smajtu il-wave. Klejten jiena nafx rajt. Imma jiena għal nislem minn barra bħalma nisma' l-istejjer jien nafx jien x'naħseb, allura qed nitfarrak il-ħsieb ukoll. Imma kien hemm dak il-mument tal-ħajta kont man-nies. U semgħuh ukoll. U semgħuh ukoll ta' x'kemm ġrejna. Jien nafx rajt. Ukoll għadda żmien u nibqa' ngħid imma vera. Per eżempju, kas partikolari dik tal-telefon box tal-belt ta' qoddim il-kordina. Ma nafx jekk smajtix dik l-istorja. Dik hemm telefon box darbet nixbet ritratt fa' 5 ta' filgħodu, salib it-toroq hemmhekk. Li jaqgħu infetħet weħda. Sa dik banda molla ġifieri tkun bodybuilder biex tiftaħha. Rajnija konna jiena u ieħor, rajnija tinfetaħ 180 degrees u tinstabat. U mbagħad meta semmejta fil-podcast u kienu tellaw il-podcast kien hemm min jaħdem kordina u qalilna kiteb hemm il-post ġifieri taħt il-video taħt l-episode number 9 jgħidlek dik ġrat kemm il-darba. Kif tispjega dik? U hemmhekk nerġa' ngħidlek tiġi dik id-dilemma bħalma bdejna ngħidu li tibda tgħid imma kif rikarnazzjoni. Meta tiġu daw l-affarijiet, jekk tiġu daw l-affarijiet hemm xi tip ta' spiritu, ejja nsejħulu spiritu. Hemm xi ħaġa beyond life li qed tagħmilha, jew xi ħaġa li ma stgħux naraw, jew xi tip ta' ħajja oħra. Qed tassumi li l-ghost spiriti entitajiet huma kollha nies li kienu ħajjin. Hekk naħseb. Issa jiena ngħidlek illi hemm entitajiet illi qatt ma kellhom ġisem li hemm entitajiet illi parti mis-sistema, parti mis-software, parti mill-programm, administrators tal-logħba jgħidulhom li trid. So temmen bijanti din il-logħba li mhux nemmen, it's a possibility. Imma inti t-tmura x'issa forsi mhux ħanablu li taħseb li meta mmut tqum f'dal-laboratorju kif semmejt li inti u tajt tara. Mhux hekk nemmen lena. Ma naħsibx li hekk. Le dik mistoqsija li saqsejt lejlek biex nak taħsibx hekk. Ħanajt xi ħaġa forsi ħadd qobija, forsi tisma' ngħid qobija. Inġil taf x'jadri moħħi. Nibda ngħid what if jien biss reali. Ara. U l-kumplament mhuwa xejn. Qed timmaġinani u jien qed nimmaġina lilek. Le, jien qed ngħid li int tinstema redikola ta' li int robot, dak robot, kol barra jiena xi qed qawwek fuq xi test. Le li inti robot u dak robot u hekk le mhux hekk ngħid. Illi intom huwa moħħ li qed jiġġenerakom.
Dik hemm the observer's theory fuq hekk. Kont se ngħidlek fuqha, x'taħseb? M'hemmx taħseb dik hija Dik biex narek fimtix sew anki nies jifhmun aħjar. Jiġifieri jekk jiena bħalissa id-dar m'hemm ħadd, il-kċina tiegħi m'hemmx forza li la m'hemmx Femmilhom għajnejn aħjar li inti. qed tara, la m'hemmx widna li taqbad is-sound, mela Jgħid teknikament mitfija ma mhux hemm. teżistix. u once li inti rajta Ir-renderjajta. qabdet Imma jien mhux hekk qiegħda propja. Jien mhux hekk qiegħda propja. Dika qiegħda illi inti hemm parallel universes. Mela jnamlu mod. Hemm qattuża ġokċina. F'din id-dimensjoni jew f'din il-parallel dimension sewwa, il-qattuża ħajja, di Schrodinger's cat. F'dimensjoni oħra, il-qattuża hija mejta, u f'dimensjoni oħra ġiex teqtates waħda mejta waħda ħajja. It-tlet probabbiltajiet jeżistu. Issir reali once illi hemm xi ħadd qed jara. all right. Imma qed nitkellem fuq l-istess qattuża f'dimensjonijiet differenti. Ejja. Imma ma nafx x'qed nitfixkel, imma mlura hemmhekk mhux ħanarġgħu naqgħu tad-destin li bil-fors kellu jħallħat jitwielet. Le, hemmhekk ħanarġgħu naqgħu fuq dik li għadlek jien li hemm jeżistu infinite probabilities dimmentint x'tażel li tagħmel. All right, u l-probabilitajiet l-oħra tajt illi Jeżistu? imma f'dimensjoni oħra. Jeżistu f'dimensjonijiet oħra. Ġifri x'imkien hemm kejt illi qiegħed il-ħabs, x'imkien hemm kejt illi huwa mejjed, x'imkien hemm kejt illi huwa senjur, x'imkien hemm kejt illi huwa xi pimp, x'imkien hemm kejt illi huwa xi tabib. Għax f'dik dimensjoni kejt jiena għażilt illi naqbad dik Ma it-triq. tini ċans kit, ħankun forsi biex aħna ġejna minn ġenerazzjonijiet wara ġenerazzjonijiet, il-probabilità tagħna li kellna niġu hija 0 ta' 1%. Ara kemm ġejna wara ġenerazzjonijiet. Kifri biex ġikitu ġiklejtin konna vera ultra laki. Mhux hekk? Jintaqgħu nisma' nies. Żgur. Jiena dejjem ngħid jien ġej l-ewwel darba f'ħajti meta twilet jiena u qabel meta ġejt konċeput, ġejt l-ewwel darba f'ħajti għax jiena mejt l-iktar fast. Mhux hekk. Issa ġifieri kwettejt inti. Tifhem xi rrid ngħidlek. Għax ostja, irrid kulħadd jingħaqad ma' xulxin biex ġi Kevin u Kevin qed jgħid f'daw dimensjonijiet differenti kollha. L-istra ma nasibx. Taħseb hekk? Ma jistax ikun. Ora hemmhekk nerġa' naqalek kif qed tajt inti qed tajt li jeżisti destin. Għax kulħadd kellu jintaqa' ma' kulħadd biex jiġi Kevin. Mhux destin. Aw, sorry, Kate. Jeżisti probabbiltajiet infiniti. Li inti sempliċement ma żilx dik it-triq, allura inti qiegħed f'din id-dimensjoni. U il-glitches naħseb ħanajlek x'naħseb li huma glitches. Naħseb il-glitches huma glimpses from other dimensions. Dik it-teorija tiegħi. Illi-inti tagħmel quantum leap, quantum jump. U għal-ftit ħin forsi il-vibration tiegħek kolit whatever u inti you cross dimension for a split second. U għarġajt mort l-ura. Mirko l-axħar darba għal ġifieri, l-axħar darba rajt kommenta Mirko tal-ostja kien tad-daħ. Għal ġifieri ximkien f'dimensjoni oħra hemm dak id-dinosauru qed jilgħab biħxi tifel, hux vera Mirko. Tajjeb, orrejt. Fimta? Għax minn id-dimensjoni dak id-dinosauru sparixxa. Issa da ħanajdek. Aħna semmejna l-istejjer tagħna jiena tal-qmis Mirko tad-dinosauru tiegħek tal-ġiżerana. Da jekk tidħol insegwi wieħed jiena dana jirċivi ħafna stejjer ta' glitches in the Matrix. L-istejjer li jsemmi u hemm anki video evidence tagħhom tfajla għandha brazzoletta minn daw tal-xtajdilhom hawn pendenti jkunu żgħar. Nsejtem detta Pandora. Tipo ta' Pandora jkunu shapes, daqqa ta' fekruna, daqqa ta' Alright, eżatt Pandora. Di waqtela. U raċċa ħaġa ttir. Minna. U ħasbet illi kisret inqasmitela waħda mill-pendenti. Meta ġabrita, rata tisplittja,
rat, dil-pendent ta' rat, sorry, mux il-brazzoletta, rat pendent jaqa, ma qafletix sew, rat pendent jaqa, u huwa nieżel dal-pendent, huwa nieżel, ara oxxossja tal-ġilda, huwa nieżel dal-pendent, ratu jisplitja, u di, ħasbet l-inkisret, għax di apparentement kienet xi fekruna metal isu kulur id-deb u d-dar kien isu ta' ċaquf. U di qalet mela d-dar tal-fekruna nqasmet. U rata tisplitja, mar ġabrita waħda mill-pendenti u għamlet hekk. Qalet x'inkiser minna qalet għax di intekt. Ħares in-naħa l-oħra u tara fekruna għall-eżatt bħala preċiż. Snien badda l-mikrofon waqajtu mal-artu ġew tnejn. U di, torik il-video, torik il-ritratti. Tajli, xiku tħaffejkit, mux ovvja, ma ħana ġon għadak il-punt, kullħat jikteb kullax. Fimt, semmejt storja mill-ux ta' dak il-soft toy ta' Barney. Dak bellaħtni. Tal-pliħu. Kif ġi wahdu da? Fimt? Jekk hija vera dik hija waħda mill-istoria. Tal-ballun. Ġewx titfala din jilabu, wieħed iwadda ballun rawħ, diħel ġol ħajda l-ballun u sparixxa. Qatt ma sabuħ dal-ballun, għax dan inti qed rajtu diħel ġol bispejt forsi inti ma rajtux jibbounsja, teb ta' għajnejk. Ma daqqalla din jagħmlu renovation ġoddar ma nafx kemm il-sena wara li tfal kibru saru rġiel kellhom it-tfal tagħhom u da missierhom alla jaqla il-panel tal-injam tal-ħajt u jsib il-ballun ġol ħajt. Fejn raħ dieħel minn fejn l-ostja daħal da minn ġol injam. Qed tifhimhom dawn l-affarijiet ġieri kif jista' jkun? Kif jista' jkun dawn l-affarijiet? Ma nafx. Fucked up. Il-ħaġa l-oħra li intu tkellmu ħafna fuqha C5, mhux oħra fucked up kbira. Ara, jien nara fucked up ta' barra minn oħra dik. Iva u le. Le kif? Iva u le. Mela, kieku saqsejti li sena u nofsilu konna jlek fuck up kbira, ma kontx nemmen biha. Li stena fuck up ma tnejlek li ma tifhimiex jiena mhux ġifieri ma teżistix. Illum qed nifhimha. Illum qed nifhimha. Għax illum nifhimha li l-ewwel nett li consciousness tagħna tikber, l-awareness tiegħek tikber u inti you are creating a bubble. Issa aktar ma tkunu nies ovvjament din il-bubble tikber u iktar qed tkabbar il-consciousness tiegħek. Issa qbiżna fuq UFOs aliens u dal-imbarazz. Ġifieri inti qed tmur bħal dak l-alloġġ li għax hemm min fih ħadem issa li qed tgħid issa huwa li għax hemm ħafna nies li qed timmanifestaw xi ħaġa jekk nuża l-kliem eżatt. Inti qed tagħmel remote viewing. Ġieli smajt biha remote viewing? Remote viewing meta temmnu xi ħaġa kulħadd l-istess? Le. Remote viewing hija li llum il-ġurnata sabu dokumenti ta' CIA li ġew releasjati ġifieri li vera teżisti u vera kienet issir fil-50s u 60s. Li ta' bażikament inti hemm nies li huma trenjati biex jagħmlu remote viewing. Issa xi tfisser remote viewing? Jien qiegħed hawnhekk, inti tajtni coordinates, ma nafx eżatt kif taħdem, imma inti tajtni coordinates li jiena ma tagħmilx sens għalija li tajtni coordinates għax il-coordinates għamilnihom aħna fid-dinja. Tipo, u tajtni coordinates ta' Mars, per eżempju, u jena mort. Coordinates x'inhuma, sorry? Coordinates għaw, il-longitude u l-latitude tal-nord, south, east, west, insomma, tad-dinja. Li hija specific location ġod-dinja, specific point. U da bażikament dawn il-remote viewers ittieħ il-coordinates u dan jibda jara għalek minn fuq dan is-siġġu xem il-Ġapan bħalissa. U jiddiskrivilek u pinġi jikdbu. Ija. CE5, it's a type of remote viewing. Sawa, you expand your consciousness, speċjalment tkun grupp kbir. U inti meta titfa' intenzjoni li qed tistieden dawn ngħidulhom aliens, UFOs, entitajiet ngħidulhom lill-ostrina, trait angels, demons, sejħilhom li trait. U daw jiġu. U inti qed tagħmel remote viewing u fl-istess ħin qed turihom inti fejn qiegħed eżattament fil-post. Issa, tajli temmen biha sissadni le. Għamilt 9 public. Ma temminx bis-C5 jew bir-remote viewing li qed tajt? Bit-tnejn ma nemmi. Ara.
hemm ħafna circumstantial evidence, pero għadni minix konvint fuq għala waħda u laqqas l-oħra, pero u di għatta darbohra fuq il-podcast, jien fit-2007 rajt l-ewwel UFO, għax jien dejjem netfix kelost jakkux 97 jew 2007, dejjem ingerfix, għamma minna 2007. Rajt l-ewwel UFO. Mid-2007, sa sena u nofsejlu, għat ma rajt ieħor. Għat. Inti taf forsi li jina għammexxi kuntat UFO Malta l-paġna. Jina n-nis kienu jitolbuni ħafna, għax ma tamlu C5, għax ma tamlu C5. U li kont nkellem il-Mirko, u li Mirko jizzop, għatarba minnom, isna bdejna nitkellmu għeju. Mux xorta xej tkun social gathering. U namlu C5 l-ewwel waħda, Sant'Andrew, fejn it-torre ta' nsejġ ismu, ta' Sant'Andrew insomma. U da spiċċat is-C5. Mind you, kontina ma nara UFO 2007. Spiċċat is-C5 għaddit nofsija, edin nitkellmu nara żewġ orbs kbar enormi, orange. Tillajn minn wara l-mizbla li għall-ewwel bdejt naħseb flares, għalla Chinese lanterns, helikopters, aeroplani, kollox jibda jeddilek minn moħħok kien ir-rieħ, ġifieri ma jistax ikun. Rajna xi ħaġa li għad il-video tagħha ġifieri li jiena lija rajt żewġ UFO oħra. U n-nies li kienu qegħdin miegħi jitbelħu. Jiena lija kienet one of the best sightings. L-ewwel C5. Tajla ħadd tibbaża twemmen tiegħek u ħadd isa prova li jistjadika għax għamilt is-C5 u rajdaw l-UFOs, forsi kombinazzjoni. Ma għamiltu C5 soħrajn? Eżatt, kun ġejbija. Għamilna aktar C5s. Minn 9 li għamilt li kienu public għax imbagħad għamilt iktar għamilt xi tliet oħra private li jiġifieri għal core group ta' kuntat UFO Malta, pereżempju Mirko Sajan, nies oħrajn jiġifieri li huma ħbib tiegħi close. Ironikament qatt ma rajna xejn meta nagħmluhom private, meta nagħmluhom public. Illallu għax warrajt isset nifhem minn fejn ġejja l-ħsieb tiegħek. Ġifieri inti qed tgħid li meta tkunu ħafna nies qed tiġġeneraw iktar enerġija jew sejħela li trid. Minn 9 public, 7 rajna. 7 rajna. L-iktar waħda famuża tas-sena l-oħra ta' April. Li kienet għalija dejjem nibqa' ngħid show. L-ewwel persuna li ġempilt kien Mirko. Għax jiena Mirko jżomni grounded u għat Mirko f'nofs il-lej, 11 u nofs ma xfixin kien. U Mirko mill-ewwel induna. Jgħidlek raw xi ħaġa, u dikinhar mhux xi ħaġa rajna, dikinhar ġifieri rajna letteralment eżek qed tara mijiet li jiena rnexxi li nqabbad 11 ġo frame wieħed, għax inti ovvjament għandek ir-restriction tal-frame u tal-kamera. Ma kieku dawwart li hemm dawwart law konna riżjed. Kif qed tajt int ħara x'nistgħu nagħmlu aħna. Jekk naslu nemmnu lit-teorija, allura mela aħna għad naqqas ponta ta' persentaġġ ma stgħu nagħmlu b'dal moħħ għandna. Tajli allura inti taħseb allura llum il-ġurnata tikkonvinċi ruħak li C5 taħdem? Il-persentaġġ orik hekk. Illa minn 7 ħadmu. Fimt? Taf inti tajt għandek about 85%. Mela għandek 87%. Allura. Kalkulajta. Imma. Issa jgħet minn dawk li xettiċi ta' ġifieri nġib imma ċertu affarijiet ittjoru. U is-C5 hija xi ħaġa oħra li hemm ħafna nies qed jarawha, ġifieri mhux moħħok taqarraq bik daqskemm tixtieq tara. U għand il-filmati ta' ġifieri, għand il-filmati tu provi. Hija darba minna li qed fajtu xi ħaġa. Minn kontat UFO Malta minn ġifieri nafna għandi filmat tal-aħħar. Għax issa qed niftakar l-aħħar C5 li għamilt ta' 15 ġimgħat ilu li kienet private tagħna tal-core group 3 ġimgħat ilu Mirko. Ilu nhar iktar. Għandi filmat ta' żewġ tidwal jimxu wara xulxin close. Tajli ma setgħux kienu satelliti, ejwa jista' jkun, imma kienu wisq close ta' xulxin. Mhumi Starlink. Starlink tara trains. Rajta. Tajli għalli xadek maħriġtomx, għax ma rajtomx daqsek mind-blowing. Ma dik ma taġbid dawk fucking mind-blowing. Ma daf ma nafxek. Dawk iż-żewġ orange orbs. Jina lija the best kienu dawk iż-żewġ orange orbs. Taf nixsaqsik li ma nafxijena u forsi naħseb ħafna nies forsi l-mhux mitla. Kif oriġinata, għax dik hemm xi ħadd li intom tmorru tagħmlu daw tip ta' sounds qed ngħid sew jiena ħafna nixtieq niġi qatt ma ġejt. U tru daw is-sounds
u turu il-meditation, eccetera. Imma xaħat skoprija, ġifieri xaħat prova ħaseb kien hemm studju wara, ja. Li dik ara bażikament CE5 l-ewwel ma hija tfisser close encounter of the fifth kind. Eżatt. So għax inti kellek il-fundatur ta' Project Blue Book dak iż-żmien illi kien ħareġ minn 1 sa 3, first, second u third kind. U mbagħad ovvjament kien hemm il-fourth u l-fifth kind. Issa. Il-fifth kind tfisser il-human initiated contact, ġifieri minn flok ġew huma stidintom int. Sewa, u l-persuna li ħanajdu kien inventa kien Stephen Greer. Li jena b'rispett kollu li għandi ċertu riservi kontriħ, għax nemmen li he's a businessman jagħmel ħafna l-flus biex tagħmel CE500 u 3,000 euro. Ma tħallas 1 cent. L-iktar ġib pakket gummy bears. Dik eżempju ġel taffettwani wkoll tajjena biex nara kemm xaħat huwa ġenwin jew le. Per eżempju, nqabad illi kien jitfall flares. Minn ġo seżna, ejja. Imma mbagħad wara tibda tiġini d-dilemma, mela all right. Kieku di kienet tiġri percentaġġ daqshekk kbir bħal meta ngħidu aħna, mela allura ma klux għalfejn juża flares, jgħidlek isma' llum ma ħadmitx. Imma hemm 82% ċans li taħdem. Imma b'xi mod xorta skopra xi ħaġa għax kieku kollha kienu gideb, kieku li għamiltu intom ma seħħitx. Għalhekk nibqa' ngħidlek, Clayton, illi jista' jkun kombinazzjoni, jista' jkun misidentifications illi rajna minn 7 darbiet. 2 minnhom żgur jiena li hija xi ħaġa anomala ħafna. L-ewwel waħda u Las li bdiet infittex jiena ħafna nisma' dwar id-dinja jagħmlu hawn jaraw ċertu affarijiet, jiġifieri mhux xi ħaġa. Biss jekk nitkellmu fuq Chris Bledsoe pereżempju. Alla Chris Bledsoe jgħidlek ara ġejja pop tara hemmhekk. Tajda u liħor għaw profet Jahwe, dak ieħor. Jgħidlek minna wara, minna jagħmellek hekk b'sobajh u tibda tara. U tara orb, tibda tajti għadi x'għamilna. Ta' bużżieqa. Fimt? U kombinazzjoni fej ponta ġiet fid-dawl u fid-dawl. Mhux billej. Billej tgħaddi satellita, ħafif. Still kieku tista' timmanifesta dik, allura nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet oħra. Taħseb allura li ħadd ma prova jimmanifesta affarijiet differenti? Jien nemmen ħafna fil-manifestation u nemmen ħafna b'the power of the mind u anke b'the power of the word. Għax kliem huwa vibration. Sewwa. U l-enerġija qatt ma tispiċċa sewwa, l-enerġija vibration tibqa' għaddejja. Jien nemmen ħafna manifestation, ġifieri issa dik hija forsi twemmin tiegħi, it's fate. Li jena bnidem loġiku, jena bnidem loġiku ħafna u jena bnidem xettiku. Jien nemmen immandi healthy dose of skepticism dejjem hekk ngħid. Sewwa. Dik li tagħmlek interessanti, Jiena l-insegwi hija xi ħaġa tagħmlek interessanti li inti għalkemm inti entużjast għax inti ħloqt il-paġna UFO ħloqtu daċ-ċirku, ġifieri imma li inti xorta xettiku. Li jiena nemmen li inti f'dan suġġett, Clayton, f'da suġġett ma tistax inti tajt tigra teżisti. Ejja, għall-amur l-Afrika u ħatara t-tigri. Ma tistax għeddibni. Mekina ħanajlek l-anġli jeżistu. U inti ħatajlek kif taf. Marħa. Mela. Nafx tajli. Nafx tajli. Tajli, mux qed naraħ, ngħidlek min qed naraħ, tajli ma inti tiġġennin. U biex inkomplu magħha naħseb l-affarijiet li tħorġu l-Amerikani li għadhom ma rajna xejn, jien vera ma kont diżappuntata ġifieri, il-fajs li ħarġu s'issa. Ara, jirrajt kollox. Jiena nara li titfaw intom ġiliet lawrin batta sajts barranin u hekk. Imma sinċerament kont diżappuntat, immaġinaj xi ħaġa ħafna akbar. Però naħseb illi labdu joħorġu l-affarijiet, sinjal li hemm ċertu affarijiet li huma ħafna ikbar u bdew itwomna bil-mod il-mod. Jiena naħseb li qegħdin jippruvaw jagħmlu huwa they desynthesize il-bniedem biex il-qata ma tkunx kbira. Issa. Darba kien hemm wieħed ma nafx jekk hux intom għattu li qal li kieku tkunu tafu x'da ma tordu intom minn għalihom ma smartax. Dika qala Christopher Mellon, qala wkoll Ross Coulthard, qalu ħafna nies. Għala per eżempju x'ismu tal-Blink-182 il-Madonna jismu. Sejġ ismu. Dem nisa x'ismu dak.
dak is-senatur ukoll U dak Reid. Ġifieri kien daw kienu qalu li kieku tafu li nafu aħna ma torqdux bil-lejl. U daw ġew il-likjat emails bejn Podesta u bejn Hillary Clinton. X'inhi din il-misteru kbir li kieku jiena ma norqodx bil-lejl. U xi tfisser għalija u xi tfisser għalik. Forsi jiena jiġi għajli il-bniedem mhuwiex frott ta' kreazzjoni minn Alla, imma l-aljeni jagħmlukom jiena norqod bil-lejl. Jien naħseb Ma forsi inti li inti bniedem reliġjuż inti toħodha kbira. Taf li kważi tinteressani iktar għal fatt li naħseb nista' nsib iktar answers fija l-ħaġa milli kif qegħdin issa. Jekk aħna frott ta' kreazzjoni, nistgħu nkunu nafu iktar minn fejn ġejna jien naf sinjali kollhom skopertejn iktar nibża li daw jistgħu jagħmlu hekk. U xiex. Id-dinja tispiċċa. Kieku rridu jagħmluha, ilhom jagħmluha. Ilhom li jagħmluha. Ma xi ħaġa li ma torqodx fuqha hija kbira ħafna ta' ġifieri. U jekk daw jippruvaw tuna l-vera affarijiet bil-mod. Ara, jien dejjem nġib dal-eżempju. Inti kkaxxa lilek. U ngħidlek lejt ngħidlek dil-kaxxa tiftaħix ngħidlek għax hawn monstru ġew fiha. U jgħaddu 30 sena u inti tibqa' bil-kurzità u tajt jien għamilt u tajt Alla niftaħha. Ma narax fiha dil-monstru li qed jgħid Kate. Tiftaħha u ssib Ġurdien. Jiena għalija Ġurdien huwa monstru għax l-iktar mhux l-iktar l-unika oġġett li nibża minnu. M'hemm xejn affarijiet li nibża minnu. Kieġilu ċifru issa, noħodlu bidejh. Ma nibża minn ħadd, ma nibża minn xejn, tieni Ġurdien u mejjed. Naqbad ewwerzaq. Il-perċezzjoni tal-bniedem. Jista' jkun għax hija xi ħaġa li tbeżża lili allura jien qed naħseb. Ma jfissirx li dak li jbeżża lili dak li jbeżża lilek. Jiġifieri qed jgħidilna qed jieħu ġenerali ma torqdux bil-lejl. X'inhi? Forsi li jgħidilna aħna we're living in a matrix u the simulation li l-bnedem huwa frott ta' genetically modified, genetically engineered Tara beings. ġusta li hemm ċertu affarijiet miżmuma minn general public. Ejju, għana immaġina li ejju. Ma nafx. Mhux qed ngħid. Toħloq bilanċ enormi naħseb jien. Imma mbagħad inħoss li hija inġustizzja li inti tafu jien ma nafx meta aħna hawnhekk qegħdin equal. Ħanajdlek x'narħan ġustizzja. Mela, minħabba national security orajt nifhem li hemm ċertu affarijiet illi l-Amerikani ma jistgħux joħorġuhom u nemmen il-pajjiżi kollha huma miftemin bejniethom biex hemm ċertu affarijiet li jafu ma jorruhomx minħabba national security. Imma x'hemm national security billi tiġi tajli li hemm l-aljeni bħala biological beings. Teknoloġija orajt. Teknoloġija marċin kun naf kif taħdem, del-kamera marċin kun naf kif taħdem. Orijel il-kamera ħalli naf li teżisti, ħalli maħni imġienen. Ma tajdlix kif taħdem u x'iskoprejtu marċin kun naf. Ma għatanna raġ bil-perżu tajdinnaw mos. Da UFO. U għalhekk nżappuntajtu għax dik l-istennejt. L-istennejt li ħajoruna abjad fuq l-iswed isma' daw jeżistu, ma nistgħux nidħolhom iktar, semmek. Għate Jones. Ijek qed naħseb imma sal-lum, ħanikellem sal-lum, jien diżappuntat. Għate Jones. Jien naħseb li l-onet it-telet beċ ta' files illi ħarġu bdejna naraw filmati mhux tal-militar. Ġifieri m'għadniex naraw videos bil-night visions u dak l-imbarazz l-istrumenti tal-armata. Sewa, illum qegħdin naraw it-telet beċ qegħdin naraw filmati li nġibdu minn CIA, minn General Public, bil-kulur ukoll. U hemm video partikolari identiku preċiż tal-ewwel sighting tas-C5. Vera Mirko. Fakin identiku eżatt taraw dak il-video u kunu għafu eżatt xrajnana. Fis-C5 l-ewwel waħda. U ma l-fajs qed joħorġuhom ċertu ammont ta' żmien li huwa kull 15. Jiġifieri l-aħħar beċċ il-ġimgħa l-oħra ħareġ u xejn. U qalu kemm hemm files. Mela le, peress issa l-ġimgħa d-dieħla bħala da ġimgħa joħorġu. Joħroġ set files ieħor. U ma nafux kemm l-ammont ta' files. Le, m'għandix idea. U nafu jekk bdewx minn zero mod nibqgħu niskalaw jew random. In-nies qegħdin jiffukaw ħafna fuq ritratti u fuq il-videos u d-dokumenti mhux qed jagħtu każhom. Hemm dokument partikolari li jgħidlek Bases on the Moon pereżempju, u ħadd ma jitkellem fuqha. Bases on the Moon. Hemm maċċenna l-Bases on the Moon. U hemm xraw l-astronauti u dak smajt klip jitkellmu huma astra. Din nitkellmu mhux l-għadat, nitkellmu fuq astronauti. Da mhux qegħdin nitkellmu xi bus driver.
Fint, ma neħħelu xejn mill-mertu tiegħu. Mhux hekk huwa aktar riċerka. Fakin nitkellmu għall-astronauti jew. Li jafxet jistenna. Taħseb li dan għandu l-moħħ qiegħed hemmhekk ġo dak id-dlam, ġo dak il-vakum, ġo biċċa tinfoil l jekk jagħta ukoll jista' jtaqqaba. Sewwa, ħajqgħod jiċċajta b'dawn l-affarijiet. Però xaġora nemmen jien huwa li jien nemmen li jeżistu li UFOs u hekk, però qegħdin taħt il-baħar. Għal fatt illi possibbli dawn il-fotografiji li għandna tru l-univers u l-ispazju ġew oħra qatt ma nqabdu. Kif niżbali għajdli. Imma ma jidirlix li għandna ritratti Nuħudim tal-ispazju u videos għallum ħafna affarijiet. Hemm ritratt partikolari minn ġo satellita ejwa tara disk shaped object perfect ċar kristall. Hemm balla ritratti ta' nies komuni, hemm balla videos ta' nies komuni, hemm balla ritratti li għandek ngħidu miġbudin minn hawnhekk mid-dinja. Inti qed tgħid mill-ispazju? Forsi dawn mhux mill-ispazju. Għalhekk qed ngħid forsi ġejjin minn taħt il-baħar. Jien m'għandix dubju. Ġifieri taħseb ħali inti wkoll. Jien daw ma ngħidx li extraterrestrials. Jien nistira ngħid li minn taħt il-baħar ġejjin. U għandek x'ismu astrofotografi qed ngħidu ġieli ritratti dom jittieħed eżempju 12 siegħa jew 3 ijiem. Ġifieri inti mhux qed tieħu snapshot ġifieri it's a different technique. Għandek punt. Għandek punt eħe. Inti biex tiġbed pereżempju jinnaf niġbed il-Milky Way għandek 45 seconds. Jekk għaddu oġġett 45 seconds line ħaġġib bil-long exposure. Issa jena ngħidlek il-Milky Way, ma ngħidlek pereżempju li ngħid jien ma tista' tkun taf qatt. Pereżempju biex bitt is-sombrero Galaxy jien dik li taf li mi ħadet li 3 sigħat biex irnexxi l-inġejba. Ġekk huwa għaddu daqas ħajġi jidher. Anke jekk jieqaf kwarta. U kol tliftu. X'ħadd itilfa. Ġifieri kwarta apposta bil-awsorbu bik ma tarax. Eżattu. Issa ma nafx. Issa. Apparti għax badnija fuq daw ir-ritratti u dawn il-videos. Hemm parti ta' ritratti antiki ta' UFOs ċari kristalli. Sawa, ċari kristalli. Hemm ritratti u hemm videos ukoll li l-lum qegħdin jiġru fuq l-internet li by time ovvjament drajnihom ġbajna narawhom. Hemm wieħed pereżempju kollezzjoni sħiħa ta' ritratti printed għandu ta' UFOs. It's very compelling. Tajlu you can fake it, you can fake it, vera. Imma titqis li dak iż-żmien bl-analog mhux bħallhom bid-digital. Illum ġiet iktar faċli. Niftaħlek daqs xejn u mbagħad kif naħseb jiena naqblu li qabel kienu ħafna aktar stejjer kemm tal-ħarsijiet u kemm xraw. L-istejjer kienu ħafna aktar milli nafu llum. Għaliex? Għax naħseb faċli wieħed kien jgħid kelma u jivvinta storja. Jiena ma naħsibx ta' distraction kbira. Li palissa għaw inqas tajjel minn qabel. Fuq affarijiet ta' ħarsijiet u xi jiġru ħaġa oħra. L-affarijiet li jibgħatulna fuq il-page ġifieri u naħedlek kuljum. Ġifieri jiena kont taħt l-impressjoni li qabel kienu jidru iktar. Imma kif intellaw episodju tajjeb, il-ħanan Alla jiena kelliek dak kellu jittegjaw il-xulxin ġifieri. Intom tistgħu tgħidu ħafna iktar minni. Ħalissa sa kemm qed inkellmek. L-impressjoni eżatt. Deħlin il-messaġġi. Sorry, dik l-impressjoni eżatt kelli tiegħek qabel, issa m'għadniex imma ngħidlek. Astrina. Taf kemm nirċievu. Issa aħna titqis. Nirċivi jiena fuq il-profile tiegħi, jirċivi Sajan fuq il-profile tiegħu, jirċivi Mirko fuq il-page tal-podcast. Ma nafx li l-ak personalek għaġbatulek. Li personalek għaġbatulek, nkun onest. Imma, inti għandek, kieku kellna naqdu tlita li aħna, jien ngħidlek tidbniedem alla full time, jew part time. Madonna. Jgħod jirrispondi, il-daw in-nies, jien nista' norik il-mobile issa. Il-messaġġi li batul illum, right? Il-biraħ jien kont ma niflaħx. U tant kont ma niflaħx buġi ħtaras migraine ta' Ġesu Kristu, tfajt il-mobile u tfajt norod. Kif xalt il-mobile? Qed ngħidlek unbelievable. Alla voice messages, messaġġi. Jkunu affarijiet li jistgħu qed jinvestigawhom iktar. Hija ta' Kollok minn kollox ta' fil-verità. Jien naqbad nażel pereżempju l-iktar wieħed meta jkolli ċans naqra kollox jien nipprova nirrispondi l kulħadd. Sewwa. Però niffiltra ħafna.
tinduna min qed jgħidlek xi ħaġa, hemm min jgħidlek xi ħaġa mundane li tajli oraj tajli ħaġġibu fuq il-podcast biex jgħidlek storja ta' 5 minuti u daqshekk. Imma mbagħad ikun hemm min jibda jgħidlek ħafna stejjer u jkunu ta' ċertu valur u jkunu ta' ċertu portata u ngħid tittiġi. Bat ikun hemm min jibatlek jagħmellek alla xi se jgħid Ma jħossux komdu. ma jgħidlek le ta' m'iniex interessat jew le ta' x'nibża. Dik l-istorja klejt Għanna l-guest sawek u kollu. dik għal-maskot hija. Proset sieħbi. Xej, thank you intom, verħat pjaċir. Thank you ħafna. Ovvjament jena nibqa' narakom podcast wara ieħor. Tiġi CA5? Iva, meta? Meta jmiss, jew għalkom maħriġtux data? L-għandi data imma għal-core group. Orrejt. Imma għal-public. Xi ħaġa li ħniġu żgur. Qed nistiednek għal-core group ġifieri. Tajjeb, thank you. Mela kemm tgħaddi id-data ħnibbukja. Ħanistiednek għal-core group. Kultant nġibu guest l-emmula u ġifieri, mhux il-ġimgħa l-oħra u l-aħħar waħda ġibt guest. Ħabib tiegħi ħafna ġifieri. Il-core group nipprovaw nżommu ħnaqra kompatt. Però il-public hemm interess enormi. Hija kif titfaw post. 60-65, Lallu. U tibdet biċċajt. U ħanarġan għalek għal-punt, kieku daw ġew maraw xej mux jibqaw jiġu. Min ġew mara xej u xorta jibqa' jiġi. Imma għalfej jibqa' jiġi għax sema n-nies u hemm l-istejjer qed jiġi għal xi ħaġa mhux qed jiġi biex jgħid kelma magħhom. Le jiġi da biex jgħid kelma magħna. Taf kemm jiġu u joqogħdu jsibu li li mhux tifhimni, imma min ħajjiġi għas-CA5 ħajjiġi ħafna minnhom ħall-inqas ħadd jiġu għax qed jemmnu x'qed jaraw dik li rid ngħid. Hemm min jiġi għall-kurzità. Hemm min jiġi għall-kurzità u jgħidlek ħan niġi nipprova u ma tarġax taraħ, kellna nies. Però l-core group, daw il-core group huma mill-ewwel waħda li għamilt sa l-aħħar waħda. Baqgħu hemm. Daw dejjem hemm. Jiena li ħloqtu vera ħloqtu ċirku tal-ġen. Jien konet nistenna jien fil-għaxija nħu pjaċir, aħna għandna żewġ titfal, allura sta nimmaġina l-istorja li jkun hemm id-dar u jogħġobni ta' jiena persuna rraxxjat ħafna. Imma mbagħad fil-għaxija l-mara torqod daqsxejn kmieni torqod f'dax nofs il-lejl u jiena qed nibqa' nqajjem u nħobb nagħmel sija dik is-sija u nofs jew PlayStation jew laptop jew not nitgħallem xi ħaġa u nħalli podcast għaddej. U qed ngħidlek l-lena tiegħi imma parti minn hekk tallimt ħafna wkoll tas-suġġett. Jien mhux biċċajt. Ġieli, per eżempju, mlus semmejta, qiegħed fuq l-ajruplan, il-mara għamlet li waħdek, qalt li, ara da, qed jara l-podcast, qed jara l-idja. U jien minn bejn is-sits nagħmel hekk u naraħ waħlu bil-mal. U qed nara lili għalla fuq. Mara fil-karozza titfaħħom ġifieri tisma'w biss ovvjament, tissuq u jibqa' għaddej wieħed wara wieħed. U millux kont qiegħed fuq ir-Raguż Express fuq il-vapur, kommorna bil-motor jew sqallija. U l-istess kien hemm wieħed jarfu millux, per eżempju, qiegħed ħattart ħabtet it-tfajla tat-tifla u waqafni wieħed qed jgħidli prożet miskin mhux qed nifhmu għax ovvjament kont infixkel. Batatlu sorry, tatlu minix nifhmek għatlu x'inti tajla, għalli prożet għalli tal-podcast. Għatlu thank you xbien, għatlu x'madonna, għatlu bħalissa għatlu għażna ngħidlek in-nies jaraw. Għaw interess enormi. Għax ma kienx faċli biex tibdu dak. Le. Ninżal kappell il-Mirko u l-Sajan. Tim, edin tim. U jgħattilek barra. Jgħamil l-gbar bitċa xogħol, Sajan ħareġ bl-idea tipo dak. Kit, jgħattilek barra, jiena ħankellem fuqi, naħseb il-fatt li għandek il-Mirko li huwa xettiku ħafna. Inti narak tilaba fin-nofs u Sajan huwa passjonat ħafna Sajan. Allora toħolqu dak il-bilanċ, mhux bilanċ fil-verità li hemm il-programm. Kellna nikkonvinċuh li alla fader Christmas ma jeżistejx. Wara mhux vera. Ibda skem dra passjonat vera nħobbu. Ftit nafu l-sa, ġifieri ċekkjajna ftit, imma ħelu tal-ġen. Sajan. Lallu tajbari. Proset, sieħbi. Thank you. Proset. Narawkom darbohra.